Nirdefaw ngħidu kemm għall-buzz. Mill-waħda neħbu tnejn. Ma nifhmux dwar x'qed irednu. Nistaqsu kif u x'fatta u fejn. Il-Parti Staġġar! Fuq il-Parti Staġġar! Mela, tlaqna. Merħba l-poddat oħra, illum fl-studio magħna għandi l-unur li kolli l-Alfred Sant, ex-Prim Ministru Malti, kif ukoll kittieb, ħassib, unħos li għandna ħafna insomma fuq xiex naqbduha illum. Qabel ma nibdew ħajr lil dawk l-azzjendi li jagħmlu dan il-podcast, naf li tnejn jiktubija, imma din mhijiex platitudni bro. Possibly ħajr lil Browns li EMS Tronics is-Seamless il-Manux li huma daw kattu panning shot il-Manux illum tawna lil Ġulien iċċassat. U għadel miegħu. Chocolate Danish Swirl, Strawberry Macaroon, Tropical Fruit Cronut, Black Forest, kif ukoll Pan or Raisin, or is that Pan or Pain or Raisin? Pain of my ass, Mela, so, grazzi Manux, isma, l-lum se noħdu break sfortunatament, imma ħanifqawhom kollha wara, għax is-Sur Sant, Dr. Sant, sorry, naqra maġel. Mela, infakrukom hemm iktar azzjendi għadel lagging behind. Mela, Derek Meats kif ukoll Free Hour, grazzi lil Lavazza, ħajr lil Kutriko kif ukoll il-Garmin u il-bibtana sa minn dejjem tal-e-cabs. Infakrakom isma' jekk titlu bħala patruni, titlu bħala Stillel, Champions jew Leġendi, tistgħu tkunu hawnhekk mal-bqija ta' daw l-uċuħ sbieħ li għandna barra hekk illum u tgawdu din it-taħdita live qabel u wara jsir daqsxejn ta' festin bejn naqra whisky, naqra kafe, naqra manux, eċetera, eċetera, dejjem inkarklu għaw satejt lezzijat iktar, għaw banju ta' silċa u ħuġġiġa ovvjament tanna. Insomma, patreon.com/John Malija anka biex tappoġġjaw dan il-podcast jekk huwa qalbkom. Dak kollox minn ħati tiegħi. Mela. Alfred, tlaqt biex nsejħlek Alfred, grazzi tal-qajt l-istedina. Grazzi tal-istedina. Però int qatt ma rajt podcast. Le. X'inċentivak biex tiġi mela? Għax baggajtni wis, u dam tiġi warajja biex niġi ġejt fl-aħħar. You don't ask, you don't get fid-dinja vera. Exactly. Mela, u għatli u koll li fid-dinja inqas ma tajt iktar aħjar? Iktar ma tlabra fil-vojt, aktar għar naħseb, naħjar tamilej. Fil-vojt, retax l issa zitt fil-vojt mal-massima. Mela, Alfred, nibdew speċa mill-bidu. Xi motivak biex tidħol fil-politika? Dejjem rrid nidħol fiha. Imma rrid nidħol fiha mhux b'mod li se tkun karriera, ma li tibni fuq xi ħaġa oħra. Biex tibdel timmodernizza Malta. Li tibni fuq xi ħaġa oħra ġifieri. Tibni fuq l-esperjenza li tkun bnejt postijiet oħra, ħalli tkun tista' mbagħad taħdem ħalli timmodernizza Malta. Ġifieri l-għana ħari kien li insomma, f'żożitek rajt li Malta kellha bżonn li modernizzar u dan. Mhux waħdi, kien hemm ħafna jra għadi. Sewwa, imma inti ħassejt is-sejħa li tidħol fil-politika, ġifieri inti ħassejt is-sejħa li tuża l-ħwejjeġ li kont tallimt. Tal-li meta ma ddeċidejt jiena rrid speċi nuża l-ħiliet tiegħi fuq bażi nazzjonali speċi. Ifhem, ma tistax tajt bdejt ta' 16, 18, 17, 20. Imma mill-bidunet tifhem illi biex tista' tibdel soċjetà trid taġixxi fuq il-sistema politika tagħha. U jiena xtaqt li s-soċjetà ta' Malta tinbidel. Ġifieri dik ix-xewqa kienet li rrid il-bidla. Minn hemmhekk bdiet. Sewwa. U speċna inti bniedem kellek ukoll karriera akademika. Ma nafx eżatt fejn bdiet il-karriera akademika tiegħek. Naf familjari mal-fatt li mort il-Harvard Business School. Pero, xi preċedi l-Harvard Business School? Ifhem, għamilt sal-masters fix-xjenza Malta. U mbagħad dħalt fil-servizz barrani Malti ta' snin 60 illi kien jibgħatek tistudja barra wkoll. U allura għamilt sena u nofs nistudja Pariġi, id-diplomazija.
Waqt li għamilt imbagħad 5 snin fi Brussell bħala diplomatiku, fimt li kellna bżonn bħala pajjiż ukoll li konna l-skills snajja ta' kif tmexxi organizzazzjoni moderna. U konkludejt li l-aħjar post kien biex titgħallem din ħaġa l-Istati Uniti. Ma allura tlaq tal-hemmhekk. Made in the USA, mela? Ukoll. So, għamilt masters fi xjenza li ma Physics. Fizika. Ġifiri, vera varjat spiex il-portfolio akademiku tijak. Mux ħażin. Fizika, umbat studijajt il-diplomazija, umbat studijajt Business management. Dak iż-żmien. Ħadd bħal da żmien Malta anki Malta. L-MBAs huma xi ħaġa normali, kulħadd jaf bihom il-Master Business Administration. Dak iż-żmien l-Istati Uniti kienu l-forti tagħhom, l-Ewropa kienu għadu ma jafux daqstant bihom. Imma ovvja, kont indunajt illi minn hemm ċertu mod ta' kif l-Amerikani jagħmlu tmexxija tal-organizzazzjonijiet li xtaqta tkun tagħna wkoll. U jiena xtaqta wkoll taħdem mhux biss fuq livell privat, għax l-MBA, Master Business Administration, hija l-organizzazzjoni privata. Imma li trasferixxi dak it-tip ta' know-how għal kif jitmexxa gvern, u kif jitmexxew l-organizzazzjoni ta' gvern. Allora tlaq tal-Istati Uniti u għamil dak li kelli nagħmel hemm. U għed ġejt lura Malta, ħadd ma kien għadu telaq fuq dik l-idea. U ħasbuni ekonomista li minix. Dak iż-żmien mhux biss Malta to be fair. Anki fil-kontinent Ewropew l-idea ta' MBA kienet għadha ġdida sew. Imma bil-mod il-mod dħalt biex nara x'nista' nagħti f'da sens. U qabel ma bdejt f'dan il-traġitt akademiku, kont diġà involut fil-politika b'xi mod? Ifhem jekk tajt li kont dħalt għal dibattitu politiku fil-elezzjoni tas-66. Il-fejn ikonna jiena proponejt li Malta tkun pajjiż neutrali, tajlun dħalt fil-politika, ma kienx hekk, kienet sempliċement sforz politiku li kont naqbel miegħu dak iż-żmien u li kien minoritarju totalment. Dak iż-żmien konna tlifnieh id-dibattitu li Malta għandha ssir pajjiż neutrali fl-elezzjoni tas-66. Imma aktar lura meta ġejt Malta mbagħad bil-mod il-mod bejt nifilza ruħi ġifieri qed nitkellmu mbagħad lejn l-aħħar ta' snin 70 tas-seklu ieħor. Hemmhekk imbagħad bdejt nifilza ruħi fil-ħidma politika. Mela fis-snin 70 bdejt tidħol Meta ġejt lura Malta ġifieri. Meta ġejt lura Malta dat ngħidu wara Harvard. Exactly. Kif spiċċajt Harvard? Applikajtu, waċċettawni. X'inhu l-proċess? Ovvjament meta wieħed jisma' Harvard wieħed jibda speċjali wieħed iqis Harvard bħala waħda minn dawn hemm da Ivy League College dik hija minn dik hija. Waħda mill-mitqiesa bħala prestiġjuża, waħda mill-aktar jgħidula, isa Oxford fil-sistema Ingliża u Cambridge. On that level. Il-punt huwa li ma nistax nimmaġna li biex sibt ruħek ġo Harvard kien proċess faċli, naħseb kien hemm nara konkurrenza. Waħda mill-affarijiet li mbagħad sirt nirrispetta u nirrispetta sistema Amerikana, Xina wasalt hemm ħadd ma jafni fl-Istati Uniti. Mort hemm biex nagħmel MBA, Masters of Business Administration li kont bdejt Brussels f'Boston University, li hija Università tajba reġjonali. Ma mbagħad applikajt biex nidħol HBS. Ħadd ma kien jafni, ovvjament tajt ċerti referenzi, CV, eċetera. Imma s-sistema Amerikana mbagħad għandha ċertu affarijiet li huma sensazzjonali, il-mod kif tippromovik jekk trid. Jiena ħadd ma jafni hemmhekk u ddeċidew li jippromovuni wkoll. U tawni 3 snin, ħallsu li kollox, ma ħallas xejn ma kellix flus, qedtilhom m'għandix flus biex ħallas. U ħallsu li tuition li kienet qawwija, da żmien żgħar ħafna aktar qawwija. U l-board and lodging as well. Not bad. Tajjeb ħafna. Jiġifieri inti qed tgħid li s-sistema Amerikana hija msejsa ħafna fuq il-meritokrazija ngħidu. Għandha livelli ħafna ta' dak it-tip. Bla biss Harvard, per eżempju, għandhom endowment, ġifieri għandhom assi kapitali u għandhom budget li mmatchaw kważi xi kultant il-budget tal-Gvern Malti. Ġifieri r-riżorsi huma vasti ħafna. Vasti, imma mbagħad jużaw mod iffokat. Ovvjament l-Amerika hija nazzjon kapitalista. Inti dak il-ħabta kont ħaddan nassum li dak bil-basket tal-essendi politika soċjalista.
Xorta dik il-ħabsa ġifieri xorta kont tħoss li m'hemmx konflitt bej l-ideali soċjalisti tiegħek u l-kapitalizmu Amerikan? Il-kapitalizmu Amerikan għandu l-vantaġġi tiegħu wkoll. Imma l-Istati Uniti naħseb li ma nafhomx tajb biżejjed, ġifieri hemm soċjetà pluralista qawwija u hemm kurrenti ta' ħsieb, ta' analiżi, ta' filosofija li jmorru min-naħa għall-oħra. Ġifieri anke hemmhekk is-soċjaliżmu għandu ċertu eruq, ovvjament huma minoritarji. Ħafna dependi x'tifhem b'ħafna. Imma minoritarji imma qawwija wkoll. Mbagħad is-soċjal-demokrazija mbagħad Ewropea tqarreb ħafna li ċerti tendenzi tal-Partit Demokratiku. Imma lil minn hekk imbagħad jiena nemmen li f'kwalunkwe soċjetà hemm snajja teknika li tista' tkun ta' validità postijiet oħra. U kont nemmen u għadin nemmen li ċertu metodi ta' kif titmexxa kumpanija jew organizzazzjoni bisnajjiet Amerikani tista' tiffittja f'sitwazzjoni soċjalista ta' tmexxija. Sewa, ġifieri. Hemm ħafna xi tgħallem minn għandhom ġifieri. Eżatt, ġifieri ddivorzjajt ruħek mill-ideoloġija u għad tisma' da hemm ħwejjeġ utli li nista' nitgħallem lil mill-kamp ideoloġiku spiex. Iva mill-ideoloġija mhix xi ħaġa li hija daqstant isa xi ħaġa xi madmat. Isa xi madmat. L-ideoloġija tik mappa kif trid tara l-ħajja madwarek. Tħossokni Imma mbagħad is-snajja li tuża biex twettaq l-ideoloġija ma tistax tgħidhom x'għandhom ikun. Insomma, mela, mbagħad ġejt Malta, x'sibt, biex ta' nimmaġna li kien hemm disparità enormi bej dak li kont qed titgħallem Harvard u kif l-istat Malti kien qed jitmexxa. Kont naf li ġejja, ġifieri, meta ġejt lura Malta kien hemm it-tieni amministrazzjoni tal-Gvern Mintoff li kien qed iwettaq politika li kont naqbel magħha għalkemm fl-implementazzjoni tagħha kont nara ħafna problemi. U l-aktar li kienet interessani kienet il-mod kif jitmexxew dak li kienu l-azzjendi tal-gvern dak iż-żmien, state enterprises. U fil-fatt, Harvard tatni scholarship biex nagħmel sena Malta nistudja kif kienu sejrin dawk l-enterprizi. Għamilt sena Malta mħallas minn Harvard biex nistudjahom bħala konsulent magħhom. U hemmhekk, ovvjament, tara dak li qed tajt inti ġifieri li kien hemm distakk fit-tmexxija. Ma jien qed nuża mbagħad il-metodi Amerikani biex nara kif qed taħdem sistema Maltija soċjalista jekk trid ta' intrapriżi tal-gvern. Ovvjament kien distakk totali enormi, ma minnhom xorta waħda tista' tara kif timxi l qudiem. X'kienu daw id-distakki? U totali, ma kienx hemm professjonaliżmu fit-tmexxija, il-mod kif jitwaqfu l-impriżi kien kompletament mod lura tħares liha ma tgħidlux miġnun imma ftit bla kumpass jekk trid. U allura kien hemm impriżi li kienu qegħdin jitmexxew b'mod li ifallu il-ħin kollu, jitilfu l-flus il-ħin kollu se tagħmel bihom. Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. Sibt resistenza? Le, ta' mhux resistenza fis-sens li qed taħseb fuq għajn, ta' x'anke mal-Perit Mintoff, pereżempju, kont nitkellem u ngħidlu x'għandu jsir kif narhom jien, kien jismani ma jembilx dak li ngħidlu, imma dik orrajt għandu kull dritt. Ġifieri tieħ il-pariri u minkejja l-pariri u jagħmel mbagħad ta' rasu. Mhux ta' rasu kif jara l-affarijiet hu, kif Prim Ministru. Ma kollox ta' rasu mbagħad jiġi, le ma sorry ta' Prim Ministru għandu dritt jażel u mbagħad kif imexxi. Le, mhix ninniega l-awtorità li għandu Prim Ministru, u insomma x'għan nitlu fis-semantika. Ġifieri ir-resistenza li sibt kienet li forsi l-pariri tiegħek mhux dejjem kienu jittieħdu. Kien hemm problemi oħrajn li spiex ta' jidnaf kien hemm klientelizmu, forsi appalti li kienu jieħduhom spiex ta' mhux tar mod korrett u allura spiex ta' dik l-intrapriża mal-ewwel qisha tagħmilha fi żvantaġġ mit-tnedija tagħha. Iva, ma dik hija sistema, dik hija endemika f'sistema ta' gvern u fil-fatt dik kienet eżattament li kont qed nifoka fuq jien. Li konna qed niddiskutu mmexxu intrapriżi ta' gvern, sistema politika. U sistema politika demokratika f'pajjiż ċkejken, klientelistiku. U allura ovvjament tittara kif tuża sistemi Amerikani biex anke tmexxi dak it-tip ta' dimensjoni. Għalhekk kont qed nassumi li jkun hemm ir-resistenza x'isu filli
Għanna dal-mod kif qed tajt inti ta' peress li għana soċjetà żgħira, kulħadd jaf il-kulħadd, speċjal klientelizmu huwa kważi endemiku, huwa problematiku speċjal sal-lum il-ġurnata minn dix-xorta tal-qrubija. U allura assumejt li speċjalilek kienu jista' jkun jarawk bħala teddida għal din is-sistema li kienet funzjona. Misconceptions li jem fuq il-perit minn furit kemm jista' jkun pereżempju sistemi Amerikani tlu Malta. Le mhux neċessarjament minn Mintoff, ovvjament Mintoff. Ma ħafna nies kienu jimxu fuq li għajtu ta'. Ġifieri anke mill-ministri oħra mbagħad kelli ta' dak iż-żmien, kelli l-go-ahead totali. Imma ovvjament mbagħad dak li tajt li għandu jagħmel isir għal raġunijiet politiċi, għal raġunijiet ekonomiċi, għal raġunijiet ta' nuqqas ta' fehma ta' fejn sejrin l-affarijiet. Fid-dettall issa nitkellmu. Eżatt. Ma kienux isiru. Għal dik il-xorta ta' rezistenza qed ngħid li mhux neċessarjament li tiġi mill-Prim Ministru, ma forsi tiġi mill-fatt li hawn sistemi li diffiċli li f'daqqa waħda daw ħajissawru b'mod differenti għax Alfred Sanġi minn Harvard u qed jgħidilna li jisma' biex tara naħsbu fuq opportunity cost u l-bottom line u dawn l-affarijiet. Ma li fl-istess ħin bħal dawk l-intrapriżi qed jitilfu ħafna flus. Eżatt. Problema politika l-gvern ukoll, xi problema politika li titlef il-flus. Pereżempju kien hemm numru ta' ażjendi ġejjin miċ-Ċina li kienu ġew raġunijiet politiċi ma kinux jagħmlu sens f'Malta. U kien jitilfu flus. U l-gvern kien ikkonċernat bil-ħaġa. Mela minn naħa jridhom jagħmlu l-flus. U minn ħalar politikament ma jistax jidher li qed jikrollawlu. Kif se tmanage dik is-sitwazzjoni? U wieħed jassumi li tidħol inti fin-nofs u tibda solvi daw il-problemi. Ma ta' jinajdilhom mbagħad illi biex noħorġu minna l-problema bżonn ta' pereżempju investiment kapitali qawwi, ħalli jerġgħu daw teknoloġikament jiġu avanzati l-qudiem, jaraw kbira. Għax jgħidulek ma' kumpanija biex azienda ġejja titlef il-flus. U ninvestu fiha. Dik kienet waħda mill-problemi. Dik kienet waħda mill-bżgħat. Issa ma mbagħad għandek il-perspettiva dak iż-żmien ta' civil servants. Fit-teżor, fil-finanzi, illi jaraw kif qed tajt int. Il-problema tal-gvern politikament issa li għadni kemm qed ngħid tiddaħħal ġibna daw l-investimenti l-kbar miċ-Ċina. Tajjeb, se nerġgħu ndaħlu flus aktar fihom, politikament titkellem. Deċiżjoni jibsa. Oret, li l-en mill-resistenza u li l-en mill-ħwejja speċjali forsi ma rnexxilekx tagħmel. Għal dik il-ħabta, b'dik l-esperjenza tiegħek f'dak il-kuntest, x'rebħiet kellek? Kellna ta' għax imbagħad kien hemm ċerti affarijiet li aktar tard imbagħad sirt deputy chairman jgħidu dak iż-żmien Malta Development Corporation, illum qiegħda First Enterprise li tmexxi l-investiment industrijali f'pajjiżna, l-promozzjoni tal-investiment, First Enterprise. Malta Enterprise jew? Malta Enterprise saret issa, għax tant inbidlu l-ismijiet, Malta Enterprise naħseb saret. Anyway, u hemmhekk imbagħad ovvjament qed titella l-esperjenza u tmexxi ċerti affarijiet il qudiem. U kellna għax imbagħad pereżempju fost affarijiet oħra konna ġibna fi żmieni l-ST Microelectronics, l-ST il-kumpanija l-kbira tal-elettronika li law 30-40 sena issa. ST issa jisimha. ST jisimha dik bidlet isimha ħafna drabi. Dik iż-żmien kienet kumpanija elettronika Taljana illi ġiet minn Sqallija u ġiet Malta. U allura kif tinkwadraha li tista' tiġi minnu fih u titlaq l qudiem. Mistoqsi wara, għalfejn il-politika tax-xellug? Sa minn meta l-IMS ġiet stabbilita, lan kien wieħed li l-enerġija fid-dar tiegħek tiġi ġestita bl-akbar effiċjenza possibbli permezz ta' pannelli solari, solar water heaters u firxa ta' prodotti oħrajn li jistgħu jifrankawlek sal-€1,200 fis-sena. EMS, Energy from out of this world. Għalfej il-politika tax-xellug, għalfej tagħmel dik il-politika inti? Ġiġifieri. Għalfej mill-ispettru kollu ideoloġiku. Għażilt li tagħmel politika xellugija. X'hemm fiha li. Għalija politika xellugija iktar deskrittiva milli x'inhi prefer ngħid soċjaliżmu demokratiku. Li mbagħad nikklassifika bħala xellugija. Tajjeb. Dejjem ħassejt li l-affarijiet li rid naħdem għalihom jien ma jridux jirrispecchjaw l-interessi tan-nies tal-flus, ma jirrispecchjaw l-interessi tan-nies tax-xogħol. Bħala ħaddiema, bħala żgħażagħ, bħala pensjonanti. Ma jfissirx li għax dik kien ikolli ħafna clashes xi kultant
ma' rappreżentanti tal-Federazzjoni tal-Industrija u tal-Kamra tal-Kummerċ, ma jfissirx li għax ngħidlek għandi xi antagonizmu lejn nies tal-imprenditori, fil-fatt għamilt snin istudji l-imprenditorjat. Imma nitlaq mill-argument li titlaq fuq l-interessi tagħhom, tibni fuq l-interessi tagħhom, bad toħloq partenarjat, toħloq kollaborazzjoni, toħloq joint action ma' settur tas-soċjetà. Imma ġiri biex nerġa' mmur lura forsi għall-adolescenza tiegħek jew għat-tfulija tiegħek meta ddeċidejt li tagħmel politika. Il-bidla, waħda mill-bidliet li xtaqt tagħmel kien li biex tifdi b'xi mod il-klassi tal-ħaddiem. Dik daħlet wara, l-aktar ħaġa kienet tinteressani meta kont żgħir, daħħalta f'romanz mbagħad. Hija illi ma rridx ħadd jgħidli x'għandi nagħmel, rrid niddeċidi x'għandi nagħmel. U dik hija motivazzjoni għall-bidla. Tgħidli x'għandi nagħmel. Ma fimx eżatt kif żewwiġ din ix-xewqa għall-indipendenza mal indipendenza personali, indipendenza politika, indipendenza soċjali, li ħaddiem mhux qiegħed hemm biex tgħidu x'għandu jagħmel biss, ma jrid ikun parti mis-sistema. Iġifieri xewqa għall-indipendenza mhux għal-Fred biss ritta, xtaqta li kulħadd ikollu dik Tibda minni u mbagħad tispandiha bħala parti mill-mod kif tikber nimmaġna. Sewwa. Bħala Prim Ministru. Biss qabża totali, filli naf li oħra. Le, bħala Prim Ministru kienu utli daw il-ħiliet li ksibt fl-akkademja, fl-esperjenza tiegħek intraprenditorjali, biex daħlu mbagħad fiha. Mhux bħala Prim Ministru biss naħseb kull aspett tal-ħajja. Anki issa bħala kważi pensjonant għadhom importanti għali, għadhom essenzjali fil-ħajja. Inti MP u pensjonant l-istess jien di qatt ma fimta kif taħdem messaġġ. MP u pensjonant. Ma importax. Mela, jiena dejjem istek. Mela, toġobni l-letteratura tiegħek. Però aktar. Issa l-ġik wasalt biex noħroġ mela allura. Ħadvara ktib fuq dal-podcast. Exactly. Għalek, għalek laqaxħal Jiena Amerikan daqsek, ta' Mela, sewa, jiena dejjem issek biex ta' bħala wieħed minn daw il-ħassiba li joġbuni, biex ta' il-pupu fil-bahar. Wieħed mill-ewwel kodba li qrajt Malti, biex ta' ġalni vera napprezza l-użu tal-lingwa Maltija. Kabri xok jaħti għagħda? Kafri xok jani għalfej, għax kun għallu li jem razzista bħala kafri. Le, ma mbatix ta' minn dan. Le, ma mux nejk. Sensittiv ħalaġa bħalli kien. Ma naqbix li huwa razzista, ma kien minn għalli li mux tajjeb bħala kafri f'da sens. Ma naqbix għadni ta' ma nafx nasib xati provaj. Ma nafx kultant ħoss li daw kunu għati provaj fett una għazzejiet. Nħoss. Ma nafx, ma konx għettajt biex ta' ejja nerqu l-suet. Le, mux dak il-punt. Li kont qed nuża, mux jien, il-ktib, qed juża l-image ta' qabbijat li bes l-iswed. Ta' iswed. Li jgħambat black and white minstrels hemm dik għandu dik il-timbru tal-blackface l-Amerika, għaldik għet t-pont. Trudeau kellu problema sentejt li ta' jiru. Zgur għax qabduħ bit-trat. Għax qabduħ lex, qabduħ. Għax ħarġ ritrat meta kien zaħir. Li għamel blackface. Li għamel blackface. Jidir li anka wieħed mill-prinċpijiet, wieħed mit-tfal ta' Diana nsejt l-imwieħed. Ija, veru. Mux Harry? Ma nafx li mux Harry li jħor, sa Harry suppostu għal iktar wieħed tal-abiegu. Xana najt rok, sorry. William, jidir li. Mela. Insomma, un-bat fil-politika dejjem isek speċa meta nismak titħaddet fuq politika nħossok impersonali ħafna fis-sens. U diet mhux qed ngħidha mod negattiv, anzi, inħoss li inti bniedem pjuttost sistemiku fl-approċċ tiegħek isek nisħajjelek isu dal-inġinier li janalizza s-sistema kif qed taħdem u mbagħad biddel ipartat taf kif, you're quite dispassionate about the way a society needs to run. U jisek, il-soċieta tara, jisek, jisom għat
ta' sistemi differenti li dawn bat irdu b'xi mod jaħdmu f'armonija ma' xulxin. L-onet, din l-analiżi tiegħi taqbel magħha? F'ta' sens illi tkun dispassionate fit-twettiq tal-politika, iva. Ma dibdaw ma jkunx dispassionate un bat il-sentiment. Ġifieri naħseb li hemm bżonn ta' apparat dispassionate biex nużal kelma tiegħek kif tmexxi l-politika. Ma tantx naqbel għalkemm dik hija l-mod kif isiru l-affarijiet saru, dejjem kienu forsi. Illi tibni karizma biss, li huma dwar karizma. Eżatt. Nippreferi l-politika tkun xi ħaġa fejn qed twettaq b'mod illi n-nies ta' tiġudika mod dispassionate kif qed tajt inti jekk trid, jekk dak li qed isirux bl-interess tagħhom jew le. Ma tix tipprova mux badbilhom il-bżar fajnijom, that's not the right word. Ma trix tipprova toħloq sitwazzjoni fejn l-emozzjonijiet se jikkontrollaw l-assessments li jsiru. Però mhux hekk naraw il-kontra, naraw il-verità. Ġifieri ħafna mill-campaigning politiku ġeneralment jipprova jqanqal ħafna iktar l-emozzjoni billi r-razzjonalità. Iva, il-politika mbagħad għandha ħafna mit-teatru. Fejn tittoħloq kontrasti li bbażaw fuq l-emozzjoni li n-nies tqanqalhom. Dik l-element teatrali, drammatiku tal-politika u importanti wkoll veru. Imma mbagħad ma tix tħalli lilu biss jiddomra kif isiru affarijiet. U qed tħoss li aktar ma jmur, aktar hawn prevalenza ta' politiċi li iktar kapaċi jibnu l-karizma u ftit inqas jagħmlu politika. Insomma, ġew tliet affarijiet importanti, L-ewwel nett daħlu social media illi personalizzaw kollox. Number 2 daħal sentiment presidenzjalista ta' kif isiru l-affarijiet kullimkien fl-Ewropa kollha anke fejn hemm sistemi bħal tagħna u parlamentari fejn kollox jiġi personalizzat madwar leader jew ftit nies madwaru. U telet ħaġa mbagħad hija li il-partiti saru kważi ma tassax distingwihom minn xulxin fil-politika li jagħmlu. Għal kif se distingwihom? Mod emozjonali, mod drammatiku. Billi tippersonalizza l-ismijiet u l-persuni. Dawk it-tliet fatturi fl-imkien qed ikomplu jafsuna f'dik il-linja. Jiena l-analiżi tiegħi, speċa kif nara jiena li qed isir ħafna impenn biex dak li jkun jibni persona u partikolarment kif qed tajt inti ġifieri naħseb li s-social media vera tinċentivak biex inti taħdem biex tibni din il-persona biex kollok ħafna nies li segwuk u ħafna ritratti mal-babies u ritratti jekk m'għandekx tifel. Kienu wkoll qed ifhem. Le, dejjem hemm kienu u hemm ukoll studju ta' zooloġija nsejt meta tkellimna fuqha ma' Zambit Lupi naħseb tkellimna fuqha fej anka ċ-ċimpanżiż jagħmlu għal il-ħaġa. Ma nafx inti familjari ma' dal-istudju. Anke il-Graham Shule jagħmlu. Xi jagħmlu? Il-Graham Shule dejjem ikunu fl-imkien tarhom. Jippersonalizzaw xulxin. Li għedi tal-babies, li ċ-ċimpanżì, l-alfa ta' ċimpanżì, waħda mill-aktar karatteristiċi importanti u li kun jaf nadda fil-babies, per eżempju, niġi jekk ikollok il-baby miegħek u jinnot nadda filek, nagħlek kemm ħelwa. U hekk ġifieri jitla il-ġerarkija soċjali u fl-aħħar mill-aħħar isir spiex ta' il-Prim Ministru ta' truppa imma il-presidenzjalizmu tal-politika Maltija naħseb minn dejjem kien speċa il-mit ta' Mintoff, il-mit ta' Edi Fenek Adami, speċa dejjem kien hemm daw il-figuri li kienu ħafna kbar mill-partijiet li kellhom speċa din ix-xeħta kważi messjanika. Speċa ma sibx li dik ma sibx li hija daqshekk. Insomma ta' Eric Mizzi kellu minna dik, Eżatt, qed ngħid mhux fenomenu modern. Le, ma fil-politika dejjem kien hemm personalizzazzjoni. Titkellem fuq Churchill, titkellem fuq Attlee, go back. Imma l-puntu li saret issa enfasizzata ħafna aktar, għandna ħafna aktar wis. Ma tajtx wis inti għax inti kawtu ħafna. Għax wis, sekka xar snin oħra tkun aktar minn hekk tiġi wis aktar wisqa. Tajjeb li jekk diġà wis aħjarna nispjegaw li wis forsi nafsu naqra l-break naħseb.
jekk il-strutturi ta' kif iżir l-affarijiet f'soċjetà biex jimtalli mod, mhux il-breaks, ma tistax tafhom il-breaks. Il-breaks jinafsu jekk tal-inqas. Xirri t-sir u għed ma jafx, imma l-ewwel trid issir diagnosi qabel ma naraw x'in il-kura. Le, ta' ma nasibx dik il-problema, jien nasib il-problema hija l-istrutturi politiċi. Speċjalment f'Malta aktar se jkollna fasezzati tal-qed ngħidu. Tinsiex il-problema kbira politika ta' Malta bħala struttura se qed ngħid. Hija li winner takes on. Allura, if you think li one winner is going to take all u qiegħed miegħu, go ahead. Min se waqfu? Min se waqfu int? No. Nieħdu ċans. Mela. Alright, mela ġifieri imma inti għettajt li forsi il-karizma tidħol fil-politika, ovvjament, għax inti fl-axar mill-axar voti trid u f'demokrazija speċta minna voti maħna ħamlu ġej, pero Jiena meta kont fil-lider tal-Partit Laburista, per eżempju, dejjem il-polls kienu jgħidu li l-partit huwa aktar popolari minni. Kienet toġobni dik, ma tal-ħadd, għax kienu jixxokjaw ruhom. Għax hemmhekk għandek appartenanza politika, ideoloġika, jekk trid, programm. Ġifieri il-missjoni kienet iktar importanti mill-persuna. Naqbel li hekk għandu jkun spiex ta'. Però mela. Morru, mela. Mela, nabdu din l-idea tal-magna soċjali. Le, għax kolli, jien għandi, peress li għasma segwejtu l-podcast nistan nestarlek, jisek l-ewel darba li nitkellmu. Jandi naqal ADHD, allura jisu meta xaħat jelli xaħġa, tkun interessanti, jimtu għek xaħmes mistoqsijiet f'moħħi f'daqqa, ma nkunx naf li muħda ħanaqbad, imma s-sanaf. Mela, bazzikament, għajdu li, mela, jisu, inti tara il-soċieta jisu dawlat ta' sistemi iżar li jumbat irridu jaħdmu fl-imkien f'armonija u xogħol il-politiku li ndokradir il-magna li seqer fuqha biex jara li l-magna taħdem kif suppost ta' tajjeb ta' kemm jista' jkun nies li s-soċjetà tifjorixxi, so on so forth. Però is-sitwazzjoni edaw li l-outputs ta' din il-magna bħalissa fil-verità huma l-ar li qatt kienu fis-sens li għandek l-ambjent ta' Malta rebus issa għandu għal Għawdex. Reċentament tilna ġurnalista. Kellna Prim Ministru li kellu jirriżenja, ġi sfurzat mill-kabinett tiegħu stess jirriżenja għalkemm dik mhijiex ħaġa pubblika maqda minħabba korruzzjoni, rubija mal-gangsters, ma nafx, imma kellu jirriżenja. Qegħdin fuq grey list. Biex ta' l-outputs tal-magna tagħna mhumiex tajbin. Fejn imorru ħażin. L-ewwel nett isna aħna businessistu fid-dinja. Ġifieri hemm ċerta l-attivizmu li isna qed ninsuf daqqa waħda. Berlusconi, l-Italja. Jien mhux kontent Berlusconi. Le, mhux qed ngħidlek tkun kontent Berlusconi, imma qed ngħidlek qabel naraw kollox isu l-infern ta' Dante f'Malta, naraw ftit l-infernijiet ta' postijiet oħra li kullhom kienu koll għandhom l-istess problemi. Ħares Sarkozy, ex-President ta' Franza. Ta' fejn naħseb. Le fejn Sarkozy? Sarkozy qiegħed il-ħabs. Mhux qed niskuża ħaġa. Dal-whataboutism imma le, għax inkella b'daqqa waħda fil-li qegħdin nitkellmu fuq minn tof meta qed nippruvaw nimmarranġaw l-affarijiet fis-70. Fil-daqqa waħda nżilna llum u mxejna llum. Qed nippruvaw nżommu il-kumpass ta' x'qed ngħidu. L-ewwel nett meta qed titkellem fuq is-soċjetà tiegħek trid iżomm ukoll kumpass ta' kif tikkompara ma' soċjetajiet oħra. Jiġifieri mhux jista' b'daqqa waħda qegħdin vakum. Spanja, Rajoy, per eżempju, l-istess problema. Rajoy, għaddini, xħajja li jitlaq mill-Prim Ministru, ma bl-istess mod. Għaspiċċa. Għalfej? Għal-istess raġunijiet li qed semmejt inti fil-każ tiegħu u kellu rekord miegħu ta' kważi 8 snin, 10 snin, imexxi ċerti affarijiet li tistħid darhom. Mhux qed ngħid
xi ħaġa li qed tiskuża ħaġa, ma ejja nżommu relief. Issa, it-tieni punt imbagħad anki l-output jekk tħares lej kif kienet is-sitwazzjoni f'2013 f'Malta. Il-Gvern Malti kien qiegħed problema kbira, mażra kbira b'dak li għandu x'jaqsam mad-deficits li kellu. U daw id-deficits sparixxew għawada. X'hemmhekk hemm rekord ieħor ta' min ħares li wkoll pożittiv. Ġifieri ma tistax tgħid li kollox sejjer ħażin jew kollox sejjer tajjeb, trid iżżomm bilanċ u trid iżżomm mod kliniku ta' kif ikunu qed tara l-affarijiet. Issa dak il-kuntest li qed issemmi inti iva, għandna problemi kbar. Ma l-problemi kbar huma wkoll mod kif ġiet solvuta l-problema kbira li kellna qabel. Id-deficit enormi li kien hemm u l-fatt li pereżempju l-għena Malta kienet mażra enormi. Jien niftakar ir-rapport tal-FMI, IMF bil-Ingliż, il-Fond Monetarju Internazzjonali, dwar kif kienet il-finanzi tal-għena Malta pereżempju dak iż-żmien fi żmien tal-amministrazzjoni Gonzi, illi kienu qed jgħidu ġejja problema enormi hemmhekk illi ġiet solvuta. Issa mbagħad il-comeback tagħha huma l-problemi li għandna llum. Kif semmejt int ukoll ċerti affarijiet ta' tilqa fil-mod kif jisiru l-affarijiet, ix korruzzjoni jew le niddiskutuha postijiet oħra jekk trid. Imma li kien hemm problemi ta' governanza ċara. Li kien hemm mbagħad ukoll anki problemi l-ambjent semmejnieh, accountability u trasparenza ċara. Li ċerta reputazzjoni tal-pajjiż. Ma hu paċenzja bi reputazzjoni tal-pajjiż hemm kienet ħażina ta' biex billi naħsbu aħna. Meta dħalt fil-gvern fil-96 jien. Xi kwalifika reputazzjoni tal-pajjiż ħażin? U paċenzja bija. Meta wasalt fil-gvern fil-96 li l-Amerikani għalulna, ma konx naf li ġej daqshekk qawwijien, li se jwaqfu l-trattati ta' negozz tagħna ma' double taxation mal-Istati Uniti. Għax kienu qed jarawna bħala tax haven. Ma kinux qed jaqblu mal-mod kif il-Gvern Nazzjonalista ta' Fenek Adami kien qed imexxi sistema ta' tassazzjoni għall-offshore dak iż-żmien. Kien il-bidu tas-servizzi finanzjarji. Jekk tħares lejn mbagħad kif kienu ma kienu mbagħad qatawna Żgur, kellna mbagħad nagħmlu problemi kbira biex nerġgħu nidħlu. Da fi żmienek qed ngħidu. Żgur mela. Wiritni minn għand Gonzi, minn għand Fenek Adami. Ma tintqalx di, tisesa kompletament għalfej. Għalfej ma tintqalx, fis-sens forsi ma mpattax, ma kellix l-istess impatt. L-ewwel bħala gvern ma kienna l-ebda interess noqogħdu nxandruha. Tajjeb anke fl-oppożizzjoni kun noqogħdu attenti ma nxandruhom ġol affarijiet, jien l-ewwel wieħed kont insisti fuq. Raġuni qed isemmijint. Li hija? Li hija qed tgħid għandna reputazzjoni ħażina. Jekk inti jkollok oppożizzjoni jkollu txandar l-affarijiet żina li qed tagħmel barra. Inti qed titħaddet fuq meta speċjal kien hawn il-kriżi politika ta' 2019. U l-pajjiż beda speċjal. Qed nitkellem fuq reputazzjoni ta' Malta b'mod ġenerali. Għax inti tlaqt mill-argument li kellha reputazzjoni bajda totali. U f'daqqa waħda t-lestin ħamġet kompletament. Assolutament mhux veru. Mhux veru. Jekk tħares lejn id-dibattiti li kellna bejn 92 u 96 fil-Parlament Malti. Meta l-gvern tal-Fenek Adami kien qed ibiddel is-sistema minn offshore għal onshore. Kif tiġi tirreġistra l-kumpaniji għaw Malta. Tajjeb, aħna fil-oppożizzjoni, speċjalment Carmelo Bonnici, kontajt il-goħed totali, konna għadna illi din se tista' tkun problema għax is-sistema ta' onshore li kienet tiddaħħal kienet waħda li tippermetti li Malta tkun tax evasion, tkun tax haven. Biex tiġu għaw, ħalli jibitaw li ħalsu t-taxxa. Kienet reputazzjoni ħażina ġeqet timbena. Imma sibna dak iż-żmien kompromess li għadni dispeċini li wasalt għalih. Mill-oppożizzjoni da kollu. Xorta dik il-ħabta qatt ma kienet inqatlet ġurnalista. Xorta dik il-ħabta qatt ma kien hemm Prim Ministru li jkollu jirreżenja. Ġifieri dawn huma affarijiet li huma oġġettivament biex ta' ħażina u faċli li wieħed jarhom u forsi dawn l-affarijiet li qed issemmi int huma xejn tajbin, partikolarment fuq ir-reputazzjoni ta' pajjiżna meta niġu ta' kif aħna ninteraġixxu b'mod finanzjarju mal-bqija tad-dinja. Nifhem ukoll in-nuqqasijiet tal-pajjiż meta niġu għal riżorsi u allura ħafna drabi jkollna nirrikorru għal affarijiet bħal gaming u bħal li nkunu tax havens biex nagħmlu l-biċċa xogħol ta' 35% u mbagħad intuhom 20% rebate, eċetera. Nifhem li
ħwejjeġ bħal dawn jistgħu jġibu ħafna antipatija minn stati ikbar li ddejqu li aħna bażikament qed naqrulhom minn budhom. Però mbagħad hemm affarijiet li fil-fema tiegħi almenu fil-sistema tal-valuri ta' John Mallija, ħwejjeġ bħal assassinju ta' ġurnalista u li jkun hemm daqstant rubija bejn il-Prim Ministru u min allegatament qatila li da għanna fil-WhatsApp chats, speċa inti taf daqsi. Speċa dawn huma affarijiet li għalija huma inkwetanti ħafna, speċa dawn huma għal daw l-outputs, speċa irridu naraw fejn fil-magna maħniex qed naslu għall-indukrar li dil-magna għandha bżonn. U dali qed insaqsi lilek speċa inti bħala bniedem li inti bniedem maniġerjali, bħala bniedem li inti li bil-kidba tiegħek tevidenza ħsieb impenjat. Biex qed nipprova nasal għal flimkien miegħek għal fej morna ħażin, speċa fej saru dawn l-iżbalji. L-iżbal tiegħek qed tkun illi qed twaħħal kollox fl-aħħar ftit snin. Le, qed insaqsik. Kompli. Le, qed ngħidlek dawn kienu l-outputs. Qed tistaqsini fuq ċerti premessi. U l-premessi tiegħek huma żbaljati. Għax il-premessi tiegħek jitilqu mill-fatt li dawn l-aħħar 3 snin, 4 snin, 5 snin huma kruċjali li mhumiex. Huma importanti. Ma hu paċenzja. Jiena kuntent jekk tajli 20 sen ilu bdiet di u nistgħu nitkellmu hekk. Sa naslu għalija dik. Jekk tajli 20 sena, jekk 40 sena, jien Karen Grek, pereżempju, mhux tilu kol kien dak. Issa tajli mhux kien ġurnalista, sorry ta'. Imma kien ċar li kien ċar li kien til organizzat. U jien għandi suspetti tiegħi kif ħadd ieħor qal li jaf nagħmlu emela dik il-ħaġa ta' kif ġurat il-biċċa. Kulħadd għandu suspetti kelli Bernard Grek għandu suspetti tiegħu. Ejja, eżatt sew jagħmel. Imma il-punt mhux dak, il-punt huwa li hemm xi ħaġa sistemika f'soċjetà żgħira bħal tagħna illi qed tipprova tagħmel ħafna affarijiet u t-tjor ta' kulħadd jiġbed għal xawwatu. U allura jkun hemm il-clans illi nofshom ikunu bojot u nofshom ikunu suwed. U nittolerawhom dawn l-affarijiet. U jien għaddejjin biha di. Ma kienx fi żmien Joseph Muscat li bdiet l-istorja jien għaddejja. Tajjeb, le, ħażin. Imma hemm veru realtà li trid toqrida din ħaġa. Meta provajnija bejn 96 u 98 sibna it-tempesti kollha jqumu kontra tagħna, ħadd ma bekjan. Is-Seamless qed jaħdmu lid-dar. Daqshekk napprezzah xogħolhom. L-għażla tal-ħamija wiesa, il-kwalità hija għolja u r-reqqa li biha jinħadem ix-xogħol impressjonani. Meta qrabu ħbieb jeħtieġu xogħol ta' dan it-tip, jien nibgħatu man Seamless. Xi provajt tagħmel bejn 96 u 98? Daħlu trasparenza, nimmodernizzaw l-organizzazzjonijiet u fuq kollox dak li għandu x'jaqsam ma' korruzzjoni, indaħlu mekkaniżmu li forsi seta' jaħdem, forsi. Issa dak iż-żmien ħadd ma rid jagħmel din ħaġa. Pereżempju aħna ridna, jien rid skur u ħasħabi ridna illi konna sistema li biha jkun hemm maġistrat jew ġaġġ inkwirenti bil-riżorsi tiegħu illi jkun jista' jkmanda l-pulizija. Ħadd ma rid jisma' biha. Min huma daw il-ħadd imaqqas fil-partit tiegħek stess, jiġifieri? Tal-partit tiegħek qed jinnegozjaw, tal-PN ma rridux jisma', il-Kamra tal-Avukati ma rridux tisma', il-maġistrati u l-imħalfin ma rridux jisma'. ċara biżejjed. Sewa. Mela jekk għandek, ma salli mhux sewwa xejn. Mela jekk għandek dat tip ta' blockage, hemm xi ħaġa sistemika fl-istorja. Jekk m'għandekx rieda to go the extra mile biex tagħmilha, hemm xi ħaġa ħażina. Xi ħaġa ħażina hija di. Kulħadd hawnhekk naħseb jien lest jissottometti ruħu għal ċerta disċiplina ta' ħok li darek ħoklok tiegħek. U eventually mbagħad meta jkollok it-tip ta' economic growth li kellna wara 2013 dik kienet bla preċedent. Dak it-tip ta' economic growth ta' 7% real għal 7 snin waħda wara l-oħra mill-indipendenza law qatt ma kienet. Mela x'qed jiġri? Qed tikber il-massa ta' flus jiġru fl-idej, qed jikber il-ġid fl-idej, qed tikber il-konvatiż, xejdru bil-Malti, il-barma biex ikollok aktar. Fost il-private sector. Rejba, tnajdu. Rejba. Fost il-settur privat, illi aħna bħala suq ħieles nibbażaw fuq. But ovvjament,
il-companionage li timbena ma' strutturi soċjali oħra. Fl-akkademja, fil-kummerċ, fil-negozju, fil-ġudikatura, fl-avukaterija, fil-perizja, fil-kostruzzjoni, eccetera, eccetera, eccetera. L-ekonomija kif kibret? Anzi, nistan saqsik naqfu di tal-maġistrati għax interessat naqra dwar ukoll. Għandu żomma tal-maġistrati, l-ekonomija interessani wkoll. Mela, ħanibdew tal-maġistrati. Inti però gvern immexxi minnek ma kellux il-jiet biex jidleġisla din ħaġa, biex kellu bżonn ta' bil-fors li għalfej dik il-bisima. Kompli. Kellu bżonn ta' bil-fors li ikollu spiex ta' il-Kamra tal-Avukati u l-Ġudikatura li tajlek isma' ħadin nistgħu nagħmluha. Speċa mhux intom kontu tikmandaw. Imma inti tgħix f'pajjiż demokratiku, nittama hu. Jew taħseb li qed tagħmel hekk. Kultant ikoll id-dubji tiegħi, imma Le, il-mindset tiegħek isu jkun hemm l-awtorità tiddeċidi. Affarijiet ma jsirux hekk. Imma pereżempju jekk qed tagħmel bidla u lessa nkunu. fuq l-smoke, il-Caritas ma reditix l-smoke, ma xorta daħħalni, speċa ikun hemm dibattitu pubbliku or whatever bej l-entitajiet, u mbagħad fl-aħħar niddeċidu speċa il-pajjiż. Hemm differenza bejn dik li qed tissemmi int u l-eżempju li qed nagħtik jien. Dik eżempju li qed nagħtik jien kienet timplika bidla importanti fil-mod kif titmexxa s-sistema ġudizzjarja u kif ikun hemm mbagħad mexxu għal quddiem. Allura hija kien jagħmel sens illi l-affarijiet isiru bil kemm jista' jkun, jew laqqas b'kunsens, jew nkella b'diskussjoni miftuħa. Imma qed ikollu kooperazzjoni fuq għadi, sabbilli tajt twaqqaf f'maġistrat inkwirenti, jekk ma tħadd ma jkun irid joqgħod fuq. X'tagħmel? Ma mhux xogħolhom. Fis-sens li jekk is-sistema Għadek ma tafx, kemm hemm checks and balances, postijiet fejn m'għandux ikun hemm checks and balances. Fejn m'għandux ikun hemm. Fejn m'għandux ikun hemm. Alfred Sant favur id-deregulation. Le, checks and balances fis-sens, pereżempju, għadek kemm semmejt int. Jekk ma jridux, ma tgħidilhomx bil-forsi jagħmluha, le l-ġudikatura ma tgħidilix hekk. Żgħax il-ġudikatura hija indipendenti u ma tistax ittija. Hemmhekk hemm checks and balances tajbin minnaħa, ma jintużaw biex waqfu l-affarijiet minnaħa l-oħra. Issa fuq deregulation rispondi ukoll. F'ċerti areas hija għandna bżonn deregulation, f'ċerti areas oħra għandna bżonn aktar regulation. Pereżempju fl-ambjent għandna bżonn għandna regulation, ma tintużax, ma titħaddimx. M'hemmx enforcement. Exactly. Imma għajr dis-soluzzjoni tal-maġistrati. Ma sebtux soluzzjoni oħra speċjala darba, jiena li naf dwar speċa meta inti kont Prim Ministru ma tantx kont politikament. Mela, 5 kelli. Le. Nixtieq. Le, 13, moħni fil-basketball. Fil-Juventus u fil-Sampdoria. Eżatt, u fejda, u f'dik temmek kara. Ma sibtux soluzzjoni oħra għajr speċa li tingaġġaw il-maġistrati biex jagħmlu dan ix-xogħol. Jifhem dik kienet sistema u għad is-sistema li tintuża Franza, tintuża l-Italja, tintuża l-Brażil, tintuża pajjiżi oħra. U toqgħod terġa' tivventa rota dik qatt ma nemmen fiha jien. Jekk hemm sistema li qed taħdem pjuttost tajjeb postijiet oħra, tara kif se tapplikaw. Isma' mistoqsija li kważi mhux ma nistaqsam xejn ma behavior. Jiena naħseb li Malta li għandha bżonn meta niġu għal partikolarment ċertu każijiet kriminali, l-użu ta' Pulizija Federali li tiġi mill-Ewropa, bħal bl-Amerika għandhom is-sistema tal-FBI fej, taf kif taħdem l-FBI inti bażikament, li tmur fil-lokal u ċertu każijiet tinvestigahom hekk għalfej. Għax aħna tanta naqru bija spiex ta' jiena l-kuġin tiegħi jaħdem l-assa ta' Bormla, mbagħad telif l-fajl, mbagħad biex ta' forsi hawnhekk qed nibbanalizzaw ukoll ġifieri l-eżempju, però naħseb li din il-prossimità għalilna anke tissalvagwardja għall-pulizija għax da spiex ta' inti forsi qed tinvestiga xi gangster għandna vera perikolus u għandna jorqod erba' kantunieri l-bot minnek jaffejt mur l-iskola t-tifla spiex ta' mhux wejers bih daw u lilek qed tinċentivak biex xogħolok forsi ma tagħmlux daqshekk sew għax trid tipproteġi fl-aħħar mill-aħħar titħares l-interess tal-familja tiegħek. Biex ma nafx, jiena meta splodew il-defni, l-ewwel ħaġa li għat lill-mara kienet
għandna bżonn li tiġi police force minn barra u b'xi mod intu ġurisdizzjoni fuq il-pajjiż. Kont perswas li speċta tant kienu kompromessi il-kummissarju dak iż-żmien. Modi differenti ġifieri mhux neċessarjament għax kienu nissisina. Imma tant kienet rip il-qalba tal-poter tal-pajjiż li ħassejt li kien hemm il-ħtieġa ta' nies li mhux biss ikollhom li qed jinvestigaw ma' nies li kollhom li qed iresqu li jkunu minn barra l-pajjiż. Ma nafx taħseb fuqha. Ma għandek żball fuq l-FBI, għax l-FBI ma jistgħux jislu f'każ bħal dak, jekk jiġri pereżempju fl-istat ta' Massachusetts. Dak huwa l-FBI jistgħu jitlu biss f'każi li jimpaktjaw fuq il-kompetenza federali tagħhom. Fejn ċerti joqsma fejn jekk huwa delitt federali jidħlu huma. Imma til ta' ġurnalista mhux naħseb til federali. Le. Le? Assumejt li jkun. Le, tista' tiddefinixih bħala tali, imma mhuwiex sakemm ma jiġix imbagħad definit in terms ta' drittijiet tal-bniedem federali. U Attack on the Fourth Pillar of Democracy? Twila wis bħala każ li jidħol federali? Le, ma anki fil-każ Ewropew. Għandna pulizija. Forsi. Le, anki hemm oħrajn bħal Olaf pereżempju li tagħmel ċerta affarijiet ta' sigurtà bħala kontrolli. Imma fuq affarijiet huma ta' kompetenza Ewropea. U dawk ma jistgħux iresqu. L-Olaf kieku resqu l-John. Ma jibdew investigazzjoni. Jistgħu jibdew investigazzjoni. Huma xorta tagħhom issa tal-FIAU jidher li jindaw jiġbru informazzjoni. Huma aktar qawwija. Huma aktar imbagħad mhux accountable biżejjed u hemm ċerti problemi fit-tmexxija tagħhom ukoll. Ukoll, tajjeb. Mela, jew le. Għand il-manux ta' Paċville immur ta' sikwieta l-ikla romantika mal-mara jew ma' xi ħbieb intimi tiegħi. L-impenn li jitfgħu f'kull platt huwa kbir u huwa rifless fil-kwalità u fit-toma. Bla dubju ta' xejn il-manux nirrakkomandah lil kulħadd. Mela, lura l-ekonomija. Mela, inti speċta inti għati jorajt isma' ġan ġraw daw l-ħafna affarijiet li nistgħu naqblu li dan huwa l-ar żmien fid-demokrazija fl-istorja tad-demokrazija ta' Malta. Le ma nabilx ta'. Limkien 62, 64, 66. Għax hemmhekk jekk inti soċjalista għandek il-Knisja kontra tiegħek, għandek il-Gvern Ingliż kontra tiegħek, għandek il-Partit Nazzjonalisti ovvjament kontra tiegħek. U id-drittijiet tiegħek kalpestati. Bejn is-60 u s-68, 69 kellna emigrazzjoni ta' 70,000 ruħ. Il-maġġoranza tagħhom kienu laburisti. U kellhom jitilqu minn Malta ma kellhomx ċans isibu ġob. Mela, forsi mela jiena nista' ngħid li kemm ili ħajjin l-affarijiet qatt ma kienu. Mhu kemm li ħajjin mhux hekk. Għatlek li pensjonanti, ġifieri. Ġifieri l-istorja tiegħek ngħid well. Exactly. Mela, kemm ili ħajjin qatt ma niftakar l-affarijiet daqshekk żiena. U ma nistax ngħid biex ta' l-isfortuna hija li ma nistax ngħid x'ġara fis-66 għax ma kontx hemm fis-sens ma jextomx. Imma kemm ili ngħix qatt ma ħassejt biex ta' li kienu daqshekk da' tribalizmu, insomma, eċċessi violenti li jisu anka is-sens ta' impunità biex ta' huwa sfaċċat. Imma inti qed tgħid li fl-istess ħin speċa il-counterbalance ta' din il-ħaġa hija li l-ekonomija marret tajjeb. U naħseb ukoll il-fattur soċjali li rriżulta mill-ekonomija. Veru li għandna problemi ta' faqar, veru għandna problemi ta' housing importanti f'ċerti joqsma, ma bla ebda dubju ta' xejn l-standard of living tan-nies, speċjalment tan-nies mezzo taħt. Ġi konsolidat, u mar tajjeb, ġifi għalkemm kien hemm ġid kbir maħluq u ċerti nies marru tajjeb aktar minn ħadd ieħor, imma lanqas kienet qassim tal-ġid li naħseb jinsar ċerta ġustizzja. Ma il-ġid relattiv jidhirli li d-disparità kibret le bej minnu senju. Ma dik qed tiġri kull imkien minn 2008 quddiem fl-Ewropa, bħala riżultat tal-kriżi li kellna fl-Ewro. Dik hemmhekk waslet biex ikun hemm disparità tinfirex. U l-ekonomija
ta' Malta tara ekonomija sostenibbli kif nara jiena spiex ta' kelli podcast ma' l-ekonomista Meri Brigulio. Ma nafx fiex il-Meri. Naf minni, ma nafx personali. U Meri spiex diskrivi d-situazzjoni tal-barbecue fej jisu fi 2013 kena dan-nar għetijati spiex u tfajna fieħ kemm jista' jkun affarijiet biex dan-nar jaqbad u spiex ta' ikolna fjamma vera kbira. Tfajna fieħ pereżempju ġemmi l-ambjent. Tfajna fieħ il-fatt li spiex ta' kif tajt il-well-being ta' ħafna minn daw il-ħaddiema li jaħdmu f'paga vera tan-nejk biex fil-kostruzzjoni. Tfajna r-reputazzjoni ta' pajjiżna li inti ma taqbilx fuqha. Taħseb li daw l-affarijiet daw l-assi kollha li tfajna għandna ċittadinanza. Taħseb li daw l-affarijiet kollha huma ħwejjeġ li jagħmlu l-ekonomija sostenibbli. Ma jnaħseb li Mrs. Brigulio ħadet żball mhux 2013 ridet tajt 2003. Meta tħanna fl-Unjoni Ewropea. Għax kien hemmhekk li telaq is-sinjal. Tinsiex li jekk se nitkellmu fuq l-ambjent, l-ODZs infetħu kompletament fit-2006, 2007. Illi hemmhekk kien ta' sinjal li bħala parti mis-sħubija tal-Unjoni Ewropea konna se nippruvaw nivvalorizzaw ħafna aktar l-art Maltija bħala capital investment. Imma li minn hekk imbagħad li ġara kien da illi kellna distortion qawwija tal-mod kif sviluppajna ekonomikament. Dak li konna bnejna mis-1960s il-qudiem taħt nazzjonalisti u laburisti fl-industrija, per eżempju, bil-mod il-mod ġi threatened, ġi medded, għaliex. Għax bdew jitlu regoli tal-Unjoni Ewropea, illi frankament ma tistax tpaċi magħhom jekk se tmexxi industrija illi awtonoma f'pajjiżna. Jekk tħares l-industrija f'dawn l-aħħar snin, bażikament naqset bil-kbir l-impatt relattiv tagħha fil-ekonomija. Jitħares li il-bidja. L-industrija ta' tal-manifattura. Manifattura. Sewa. Manifattura, nkunu ċari fuq di. Il-bidja ġara l-istess, il-bidja spiċċat f'Malta. Mid-2003 l-qoddim, mux 2013 l-qoddim, 2003 l-qoddim. Xħa minn flokom ħadet bil-kbir servizzi finanzjari, ħabi kbir il-gaming, ħabi kbir u tajjeb il-servizzi marittimi, imma dawn huma kollha setturi illi huma barra mill-ambitu ta' kif titmexxa l-Unjoni Ewropea. L-Unjoni Ewropea m'għandix regoli tal-jom. Fil-qasam tal-bidja u tal-industrija fost oħrajn għandha. Mela fejn qegħdin taħt ir-regoli tal-Unjoni Ewropea mżilna l-isfel. Fejn qegħdin barra mir-regoli tal-Unjoni Ewropea, imma aħna membri tal-Unjoni Ewropea telaqgħu l-qudiem. U l-iskattar il-kbir mbagħad li ġara kien wara 2013 li fl-aħħar is-servizzi finanzjari telqu. Taħt dal-ċur kostanzi dejjem barra mill-ambitu tar-regoli tal-Unjoni Ewropea. Telqu x'ġifieri telqu, ġifieri kibru. Kibru. Splodew. Kibru. L-tkabbir ekonomiku enormi. Però splodew ħabba l-Unjoni Ewropea. Le, x'għandha x'taqsam? Kif xifer għandu x'jaqsam? Jekk tgħid l-Unjoni Ewropea m'għandix regoli għalihom dawn. Billi m'għandix regoli ma l-fatt li aħna nistgħu aħna il-raġuni li aħna nistgħu pereżempju nġibu nista' l-gaming hawnhekk li biex jisservizjaw jinnaf l-Iskandinavja jew il-Ġermanja huwa minħabba l-fenomenu tal-passporting li toħloq l-Unjoni Ewropea. Le, tantek żball fuq għadi, m'għandix taqsam. Imma apparti minn hekk. Għalfejn m'għandix taqsam, żomm, korreġini. Għal din raġuni li waħda mill-affarijiet li ma hemmx regoli fl-Unjoni Ewropea fuq passporting. Mux regoli fuq aħna fil-fat aħna ċamilna fil-gaming. Ħloqna regulatory framework għal-gaming. Għax fl-Europa kif tajt int ma kienx jeżistu, imma ir-raġun li stajna niddiljaw ma' kumpaniji bħal jinnaf, il-Betsin, il-Gig, huwa speċa parti kbira minn dak li kien jagħmilna attraenti kien il-fatt li konna fl-Unjoni Ewropea qed niddiljaw bl-euro li l-euro m'għandux taqsam din ħaġa, skużi. Ħafna bil-affarijiet, pereżempju, jippruvaw. You're susceptible to forex or forex changes. How for gaming? Meta qed game dak stess, come on. Da mhux long-term investment. Qed game dak stess. Qed twaddab il-flus tiegħek daqshekk. Taf x'in rate of exchange. X'għandha x'taqsam? Imma l-overhead x'inhuma? Overheads mhux dejjem din. X'għandha x'taqsam? Bir-rispett kollu ta'. Imma kieku waħda mill-problemi li se jkollna issa hija preċiżament di.
illi l-Unjoni Ewropea diħla bil-kbir fuqhom daw. Tipprova tirregola servizzi finanzjarji. Le, Diela wkoll fil-gaming. 100%, imma naħseb il-boom ġara. Hemmhekk il-problema tagħna. Il-problema tagħna hija preċiżament illi issa qegħdin kollox le. Għandna ħafna f'dal-basket u dal-basket jiġi mafus. Għalfej, mela, sekonda għada, komplu tal-gaming, sekonda għada. Ġviri, għalfej ma splodiċ qabel 2003 allura l-gaming, għax il-fema tijaj, u kont tkellim ta' ma' avukati somali u għana familjari ma' dan il-sujġet, u bazzikament il-konklużjoni kienet li dak li kien jagħmilna attraenti kienu żewġ affarijiet. One, li aħna konna kapaċi l-noħol u regulatory framework f'industrija li ma kellix regulatory framework. U allura stajna nagħtu l-liċenzi li dawn eventualment biex ta' issarfu f'ħafna flus għal kumpaniji, kwis ħafna flus għal taxxi, kwis ħafna nies li ġew Malta biex nimpjegawhom, eċetera, eċetera. Imma kienet il-fatt li konna fl-Unjoni Ewropea u daw setgħu jagħmlu business ma' pajjiż li qiegħed fil-framework Ewropew biex kien ħafna affarijiet li kienu biex li kieku għandna barra il-framework Ewropew u anke l-finanzi speċjalek għalhekk marru tajjeb. Ma taqbilx. Tkellmuna fil-kummenti, id-dibattitu. M'għandix taqsam frankament. Waħda mill-affarijiet preċiżament tkun għamu problemi kienet illi kien hemm ħafna ġurisdizzjoni tal-lotteriji nazzjonali illi ma ġbitomx dil-istorja u provaw waqfuna mill-lat ma kellhomx framework Ewropew biex jagħmlu hemm, provaw jgħaddu mill-Council of Europe. Apparti mill-fatt mbagħad semmejt li 2003. Wara 2003 li beda jiżviluppa l-gaming. Eżatt, ħabba l-Ewropa. Le, ħabba t-teknoloġija qed tiżviluppa. Ukoll, I think naħseb tuża perfect storm. Le, ta' Bdiet u mxiet il-qoddim l-internet gaming beda jitlaq bil-kbir. Round about 2002-2001, veru. Mbagħad telaq fi żmien wara 2003. Indipendentement mill-fatt jekk tħallni xewle fl-Unjoni Ewropea. U mill-bidunet il-Gvern Malti ta' żmien kienet tentivi li din hija xi ħaġa delikata. Jekk tħares l-istatistika ekonomika sa 2008 u anki wara, kont nistaqsija jien, għaliex ma toħroġ ftit aktar fl-economic survey ta' kull sena, ftit aktar analiżi tal-gaming sector li bil-mod il-mod beda tila, 10%, 8%, 15%, 12%. U qatt il-Gvern ma ta' breakdown eżatt dak iż-żmien ta' fiex jikkonsist il-gaming. Sallum, mbagħad għaddejja l-istorja. Jekk tara survey ekonomiku ta' li joħorġ il-Gvern kull sena, inkluż dal-Gvern ġifieri, u tiċċekkja ftit xi jgħid fih mal-budget joħroġ dan, iħares li l-ekonomija Maltija kif żviluppat. U tajt, imma fuq il-gaming se jgħid. Kważi ma jgħid xejn. Għalfej ma jgħid xejn naħseb inti. Moħbija hu. Għalfej daqshekk mistur, għalfej dal-misteru kollu. Għax nafu illi hija target ta' ġurisdizzjonijiet oħra biex ikissruha. U fil-fatt issa tisiru ħafna n-nies li nkellem fil-gaming għedu li wara l-grey listing il-liċenzja ta' Malta m'għadix daqshekk spiex ta' prestiġjuża. U tu ovvjament grey listing. Fem daw jaħdmu fl-industrija u m'għandix taqsam grey dekka mal-problema li għandhom imbagħad kif se jħorġu flushom il-barra wara li jagħmluh. Hija problema. I problema, right, imma l-problema kbira aktar kienet illi f'dak li għandu x'jaqsam ma kif jitħaddmu l-affarijiet tal-gaming, tkun hemm aktar u aktar kif tajt regolamentazzjoni jippruvaw jillimitaw kemm jistgħu jaħdmu minn Malta. U fl-istess ħin postiet fl-Iskandinavja tjoħolqu l-framework tagħhom biex ovvjament daw jiġibu daw. L-lotteri nazzjonali tagħhom xkolla jirrabjaw li qed jitilfu l-gaming fiċ-charity. Mela, fuq tal. Għandna reputazzjoni, u mhux tal-aħħar ta' ġifieri, ta' pirati. U fil-fatt aħna l-eruq tal-pajjiż huma pirateski. Fizmi l-Kavalieri kellna industrija sħiħa dejja bil-piraterija tal-korsar. Tal-korsar, imma jippreċedu l-pirati. Malta kienet bħal dal-ħab fej il-pirati jiġu biex jistaħbew. Konna ideali ma konniex eżatt fuq ir-rotta tal-kummerċ, ma fl-istess ħin konna insomma. Siri għamel xismu tiftakru?
Ħallelin tal-Bahar, għamel serje ma Ħallelin tal-Bahar issiba fuq il-YouTube. Nitfawlu link. It-tieni verżjoni tal-app Free Hour tgħin eluf ta' studenti f'kull istituzzjoni edukattiva ta' Malta jqablu t-timetables ta' xulxin fil-waqt li tħabbrilhom meta jkun daħlilhom l-istipendju u torjenthom fl-università permezz tal-Campus Guide Videos. Mela niżlu l-app tal-Free Hour u segwuhom fuq l-Instagram tagħhom freehour_Malta. Isma, umbat kellimtni wkoll fuq spiex ta' kien hemm dal-famuż dokument ta' 2006 li għamel li fetaħ Loadizet, mhux biss fetaħ Loadizet imma għamel biex ċertu nħawi fetaħhom għall-iżvilupp li qabel ma kienu ċertu green spaces, eċetera, naqblu. Però gvern meċi mu Muscat mbagħad fi-2015 di kompla jafas il-gas fuqha biex dejjem hemm dal-avveniment. Forsi xi naqra mistur daqs dak li kontettajt inti dwar il-biċċa xogħol ta' double taxation tal-Amerika ta' 1996. Hemm da dokument DC-15, familjari ma inti da DC-15? Mela, DC-15 bażikament huwa da dokument li memus fl-aħħar paġna tiegħu ġifieri moħbi kompletament biex ħadd ma kienet jistendi li ħajkun hemm din il-biċċa karta. Kien hemm it-tibdil tal-height regulations, tal-height limitations, ġifieri daqqa waħda bl-inħawi setgħu, ġifieri kważi ma nafx ikkux ma nafx kullhom kien, imma dik bażikament jekk titwila. Hija dik bażikament li nbidlu il-height limitations tal-pajjiż sewwa. Jiġifieri pereżempju available maximum height in meters without basement. Solar ġi 7 meters 70 centimeters. Palma naħseb taf solar huwa 2 meters and 70 centimeters. Ġifieri f'daqqa waħda inti jekk kellek permess jew kellek id-dritt li tibni solar, daħda tista' tlieta le kemm inħażin fil-mezz. Tnej u ftit, tnej u biċċa. Ġifieri one vera fit-2006 taħt in-nazzjonalisti dil-ħaġa bdiet. Ma sena ftaħt il-nazzjonalisti kienet 6 l-art ġdida. Eżatt, mhux height limitation kienet. Fehim differenza bejn ħaġa oħra. Hemm differenza bejn ħaġa oħra però. Tal-Loadizet ta' 6 kienet off-shade għal my view, għax ovvjament qed tiftaħ l-art. Fejn bejn 96 u 98 provajna ndaħlu policy għamu l-wifem kollha bas-soltu. Illi fejn għandek art agrikola ma tistax bissa. U konna se nistat nagħmlu leġiżlazzjoni qawwija, sa kienet prattika. Il-laħwa kemm għam storbju, imma fin-2006 qabdu Loadizet fetħu. X'differenza? Issa bu height limitation, nispjegalek ukoll. Jiena naqbel ma' height limitation titlaf ċerti areas għaliex le. F'ċerti areas iva. Pereżempju, waħda mill-affarijiet li fin-96-98 ipprovajt nenfasizza jien illi speċjalment lejn ħadd tas-South illi it-tella solar extra għax kien hemm limitation fuq hemm titlas is-South kienet tagħmel sens. Għax kien hemm the population movements li kienu qawwijin. U konna provajna daħlu policy oħra illi mill-ġdid ċema kienet popolari illi fil-housing estates tal-gvern peress li kien hemm talba kbira għal accommodation soċjali intellaw solar ieħor. Ovvjament kien qiegħed hemmhekk ħaġ gost. Għax ikollu ħafna social cases u hekk. Le, għax anki l-problema li toqgħod jibnulek fuqek. U għadha mill-affarijiet li offrejna, illi kull min qiegħed housing estate u tibnu l-fuq dar rasu, intu accommodation extra sakemm jinbena, flukanda li jrid, whatever. Ma xorta konet lifna l-voti fuq għadi. Mela, inti qed tgħid li jena sa ċert punt naqbel. Iżda height limitation mhux qed skandalizzani bl-ebda mod. Imma skont kif isiru l-height limitation. Dik ħaġa oħra mbagħad veru, ma bħala prinċipju mhux xi ħaġa li tiskerjani, no. Sewa, imma naqbel li l-height limitation biex at a point partikolarment. Biex li ma ta' ġifieri fil-li kollok 3 floors jew 2 floors, b'għawa ta' dejk jibnu lek 10, all right, dik ġennata, ma żomm. U anka jiena l-iktar li jurtawni meta jkunu viċin il-village core. Li speċtanti fil-li għad miexi f'nofs balzan un bat b-wara d-nisa t-spunta għanna da torri kraħdawa. Ġifiri, kiku naqblu kiku il-height limitation sar
bl-iskop li l-popolazzjoni għandha bżonn iktar postijiet fejn toqgħod għax il-popolazzjoni qed tespandi għal daqstant ejja naraw kif se nġestixxu speċjal l-art l-għandna. U kumbat tajt ma trix. Ma l-inċentiv ma kienx dak. Jekk tibqa' tajt u veru tkun trida, mhux bil-fond biss, ma trix aktar bini fuq art ġdida. B'xi mod ieħor tirrikwadra il-bini li għandek diġà mibni. Sewa. Veru toħloq problemi, per eżempju, bil-Kirkara nagħmlu mod ċerti areas. Inbnew fi-snin 50, 60, issa min kien jgħix fihom miet, familji telqu, eċetera, qed jitwaqqgħu jitilgħu mbagħad sakemm jitilgħu 3 solari tifhimha. Imma xi kultant tentazzjoni tkun tibqa' telha l fuq. U mhix daqstant sabiħa laqqas dik. Le, mhijiex. Semmejt iż-żewġ affarijiet li kkawżawlek problema ta' popolarità li kienu jew mhux problema tal-popolarità, imma li sibt ħafna reżistenza għalihom li naħseb li mbagħad ikkawżatlek biex il-popolarità tiegħek tiġi minata ftit ukoll. Mhux kollox jiġri fil-ħajja. Meta tagħmel. Meta tibda dejja n-nies imbagħad idejquk huma. Kifex ta' dil-ħaġa spiex ta' evidentament spiex ta' l-affarijiet li xtaq tagħmel inti għand bejwel jor għandna naħseb lan huwa l-istess li rid ngħid fuq tal-height limitations biex li kieku l-intenzjoni saret biex nakkomodaw iktar nies. Ma fejn taf li mhux għalhekk saret. Għax l-speculation saret. Ja, ma l-ispekulazzjoni tibni fuq l-intenzjoni tajba ta' ħadd l-spekulazzjoni ma' wkoll li inti tinvesti llum bit-tama li għada tagħmel ħafna iktar flus. Dak l-ispekulatur. Imma ħadd jista' jkun qed imexxi politika bil-intenzjoni tajba u jirbulu fuqha. U inti li issa għext daw is-snin kollha u li kellek kampanja karriera pjuttost rikka fil-politika, temmen li il-lobby tal-kostruzzjoni ma kienx aċċan ħafna għal-policy ta' din ix-xorta. Mhix konvint. Iktar naħseb jippreferi kollu word version biex jagħdem fuqha x'u mbagħad jista' jagħmel li jrid fuqha, ma parti minn hekk. Nemmen li l-lobby tal-kostruzzjoni huwa attent biex jirkef fuq l-intenzjoni tajba ta' ħadd jagħmilha tajjeb ħafna. Jien kont naħdem fir-real estate. Mela, jekk jien għandi plot sewwa u dil plot illum issarraf li 3 appartamenti, ħallit li terrest house, it-sija, waqqajta u sarfet li 3 appartamenti. Issa qed titkellem height limitation fuq xi ħaġa ġdida? Height limitations fuq xi ħaġa ġdida u mhux hekk ġdida u mhux, jiġifieri jiena qed nista' jew għandi pereżempju. Għax height limitation qod naseb fuq jien l-aktar hija fuq areas ġa mibnija. Le ukoll, it-tnejn li huma. Le mhux it-tnejn li huma b'differenza. Le ma in this case huma it-tnejn li huma. This is just overall height limitation. This is kif ninterpretaw l-idea tas-solari. Ġifieri dik hija across the board. Sewa, issa ovvjament jekk jiena sviluppatur, spekulatur, xrajt plot. U dil-plot nista' noħroġ 3 appartamenti minna ħanagħmel dak iż-żmien konna nagħmel jinnaf mit-telf imma jekk daqqa waħda nista' noħroġ 6. Ara kemm ħanagħmel ħafna iktar flus. U partikolarment minn kien jaf li din leġislazzjoni ġifieri dik il-biċċa karta hija biċċa deb printjata fuq A4 għax jekk jiena naf li f'daqqa waħda l-height limitations ħajinbidlu u niġi fuqek u inti ma tafx u inti minn għalik li l-plot tiegħek tiswa X. U hija dak affarijiet normali, normali kif ikun isir tbażbit tal-affarijiet. Huwa xorta ta' insider trading. Eżatt. Ġieri għalhekk ġieri inti ma temminx li il-lobby tal-kostruzzjoni kellu xi ħaġa x'jaqsam magħha dik? M'għandix dubju li kellu x'jaqsam, mhux bil-fors kellu x'jaqsam milli mottiva d-deċiżjoni, imma. Li rikien fuq id-deċiżjoni m'hemmx dubju. Imma inti bniedem li tinkwitak li l-qrubija bej il-big business u l-politika u speċ ta' kemm il-partiti jiġu finanzjati minn dawn il-kummerċ. Ma naħsibx li għadda x'taqsam mal-finanzjament tal-partiti. Mela ma xiex taqsam. Aktar mal-qrubija ta' persuni ma' persuni. So, tixtieq tespandi fuq għadim? No, mhux għalfejn, mhux ċari ngħid. Ma jekk il-partit għandu bżonn speċjal partit għandu spejjeż kbar. Le?
Allura? Minn ximkien daw il-flus irriġibi, ma' il-flejes irriġibi. Iva, il-partiti ma finanzjati, parti mill-settur privat, mux ċara din. Allura mbagħad la darba jena tinħallas lek il-pagi. Tħallas il-pagi fil-kas, kif nafajin l-istoria fil-sistema li kont naħaddem jena l-lanqas, ma kienux jħalsu il-pagi, kienu jgħatu donazzjonijiet. Nistaw naqbdu forsi. Alright, mela. Xaġa li ma qbilniex fuq għajna inti, darba minnhom. Kont naħseb inti kont għamilt podcast. Naħseb podcast kien jew inti tagħmel podcast le wkoll. Ma huwa ministers ta' mhux bħal tiegħek. Qed toġbok l-esperjenza s'issa? Li ma waħda. Tintaw s'issa. Waħda li daqshekk trasparenti jew. Din, id-bissima tixet li Iva, jena ħanoda Iva, close-up ta' d-bissima, jek joġbok, thank you. Xanna, jina Mikil, wieħed mill-editors tal-podcast ta' John. L-esperienza fuq il-podcast hija waħda qawwija u propju għaliex il-buzz ma jaqta' xejn la waqt waqqas wara r-recording tal-podcast. U anke għaliex bħal ħafna u ħafna oħrajn fil-podcast sibt it-tama li fl-aħħar il-Malti les jiddiskuti b'intelligenza u mingħajr ħafna bżieq u tixjir tal-idejn. Iddeċidejt nipproduċi dokumentarju ċkejken illi effettivament jgħid l-istorja tal-podcast sux. Għal daqsan qed nappella lilek u taħdejk illi lkom issegwu l-vjaġġ ta' John u sħabu sa minn Marzu tas-sena li għaddiet. ġajlu sena. U allura li bħali tixtiqlu dan dokumentarju isir realtà, tidħol fl-Indiegogo link li hawn memuża ma' dan il-filmat u t-tieni daqqa tiktubx. Kemm tixtieq inti? Permezz tal-biċċa xogħol tiegħi u l-wieġeb numru ta' kurzitajiet marbuta mal-podcast u kif ukoll illi nixħeddaw fuq l-isterja tal-karattri illi sawru l-podcast dak li huwa llum. Kulħadd għandu storja, kulħadd għandu elementi interessanti fih. Da ma jistax isir bla flus, kameras, dwar u x'nafin. U għalhekk kumilment qed nitlob il-kontribuzzjoni tiegħek qed nirrepeti u fidek mela. Li, ċaġil ma konix bilna fuq għajnu inti. Jien kont nedejt kampanja biex jinfetaħ kas kostituzzjonali fuq il-Broadcasting Authority. Dak inti u Peregrin kien? ħaġak Peregrin jismu. U għas jismu Christmas kien. Mux Pellegrini u Peregrin? Le, Peregrin. Il-Peregrin. Paregin? Le, x'Paregin? Peregin, ħabibti. Le, konna ftaħnija fl-imkien, jiena kont nedejta speċa, kont il-bniedem li. Sittu, mux inti. Le, fl-imkien. U inti speċa dal-kas kostituzzjonali, taf fiex jikonsisti il-kas kostituzzjonali? Għajli ħana nafx. Taf jew ma tafx? Għajli ħana nafx. ħana għajlek għax ma tafx. Mela, il-kas kostituzzjonali speċa qed jistaqsi l-Qorti Kostituzzjonali jekk il-mod kif jitħadmu l-istazzjonijiet tal-partit imux kontra l-Kostituzzjoni u kif taħsisom il-BA, bażikament, jekk hux antikostituzzjonali. Fil-fema tiegħi huwa iva. Inti x'taħseb fuq dal-kad? Naf li kont sejjaħtilna ġihadi u xi ħaġek, ma nafx eżatt kien. Ma nżogarx il-kolma kienet peġorattiva. Kien hemm xi naqas l-antek kostra Islamika fiha x'imkien. Issa, jiena għalfej jinteressani dak il-każ. Partikolarment jinteressani propju ħabba din il-rubija bejn il-big business u l-partiti. Sewa. Iktar mill-li, inti kont inkwadrajta li speċa xaġa ta' free speech u propaganda, ovvijament il-propaganda bħalma tista' timmaġna li ma ġobnix, iddejaqni, inħoss li speċa. Propaganda inti tajta, ma insomma. Nistaw kol nitlu fija, speċa. Imma l-iktar ħaġa forsi inkwetanti, speċa l-ewwel net jien xtaqt inkun naf, daw qed jiksru għal-liġi jew le, jew daqna jagħmlu lil Madonna jridu, speċa daw ma jdaħlux il-kontijiet ma l-MBR, jena l-ħares ma namilix. Il-kont tal-arms għandhom xi 5 miljoni xituhom għall-ħares njena tal-kantuniera ma tamlix għat 3 xhur għax għandna xitwa minn dehumidifier. Il-vat qegħdin b'xi 5 miljoni oħra blura. Speċa xtaqt inkun naf daw fuq kollox jista' għandna effottu biex ħanaraw da jekk mhux qed jiksru l-Kostituzzjoni. Biex is-sommarju tiegħi kien li hija daw jiksru l-Kostituzzjoni.
Pero li interessani wkoll huwa l-fatt li inti għandek iż-żewġ l-ikbar stazzjonijiet ta' television f'Malta li il-board li tara li tirregolhom hija maħtura minn PN u PL. Ġifieri, daw għandna qegħdin fil-ground tal-futbol kontra l-bqija tal-industrija u r-referees daħlu għażluhom huma. Dik ukoll ovvjament ma ħoss li jasew, partikolarment għax jiena qiegħed fil-qasam. Nħossni żvantaġġat. Però iktar minn hekk ukoll terġa' li daw għas daħlu l-kontijiet mal-MBR. Issa, jiena naf kemm diswini biex nagħmel dan il-podcast u nista' nimmaġna kemm jiswa ħafna u ħafna iktar biex tmexxi stazzjon tat-television. Sewwa. U naf ukoll ir-reklamar kemm jinbih. Ekonomikament dik is-somma ma tagħmel sens. On paper tista' ddum taħdem u beħdejnihom ma tagħmel sens. Allura mbagħad jibdew jimtu sospetti. Tibda tgħid daw kif ma jdaħlux il-kontijiet fl-istess ħin b'xi mod qed imantnuhom daw u mbagħad ikollok għandna xi x'kien jismu dak Silvio De Bono. Tiftakar il-sura ta' Silvio De Bono tal-Invoices li sfaċċatament, pubblikament, il-Simon Busuttil għallu int mhux aħjar taqtaħħa għax nieqaf inħallas lek il-pagi lilek. Għallu ġalas li l-pagi mhux reklami dawk, għallu reklami għajnek. Biex ta' hemm ħafna, biex ta' għalija dawk jiena perswas li dawk l-istazzjonijiet huma magni tal-ħasil tal-flus biex il-liġi tal-finanzjar tal-partiti naqbżuha u ma nkunux nafu min qiegħed jiffinanzja l-partiti tagħna li eventwalment tirriżulta f'xi ħadd bħal Silvio De Bono li ħossu intitolat li pubblikament jgħidlek Simon, għala ħalqek bro, għaxin lilek xtrajtek. Dak huwa lingwi tiegħi. Ija, ma jina fem, kon li xnaqsam ma twaqqif tal-One Television kont jien li tellaqtu l-qudiem. U forsi tagħmel tajjeb li tħares li d-debates li kellna fil-Parlament meta wasalna biex nagħmlu għad il-ħaġa. Għax Fene Kadami kien insista qabel il-92 li daħħal radio stations ta' privati. L-Partit Laburista taħt Carmenu Sulbonici kien opponija di l-ħaġa, għax qal jekk se nagħmlu hekk se tiftaħ rebus. Imma once li deret illi Fene Kadami rid jagħmilha di l-ħaġa, mbagħad il-Partit Laburista daħal bil-istazzjon tiegħu kif kien jaf li se jagħmel il-Partit Nazzjonalista tar-radju dak iż-żmien. U hekk ġara. Wara l-92 kont jien il-leader tal-Partit Laburista u insistejt li għandu jkollna television station tagħna. Għal-raġuni illi kif kienu mexxin l-affarijiet bl-uniku stazzjon ta' television Malti li kien hawn f'pajjiżna mill-istat kienet ma' għodda tal-gvern. Issa tibqa' dejjem jibidel il-gvern u tibqa' l-istess kritika. Waqt jella laqas il-partit imbagħad ikollu l-istazzjon tiegħu television biex juri il-messaġġi tiegħu. U dik għalija ma nara xejn ħażin fiha? Le, intrinsikament forsi m'hemm xejn ħażin fiha. Ovvjament biex kostituzzjoni semmejt, issa nitkellmu fuq dak li semmejt bħala abbużi fit-tmexxija. Imma kostituzzjonalment ma nistax nara għaliex tista' tgħid ma tagħmilx sens, allura sorry ta' businessman jista' jkollu television station tiegħu. Jew il-Knisja jista'. Tajjeb. U l-partiti ma jistgħux. Nista' spjegara għalfejn. Ma tagħmilx sens. Ma hu paċenzja, sin smajt. Ma tagħmilx sens. U kellna dibattitu fil-Parlament. Fil-fatt aħna tlaqna biex nagħmlu dik l-istazzjon tagħna u l-Partit Nazzjonalista fil-Gvern dak iż-żmien aċċetta allura illi jħalli t-televisions jinfetħu wkoll bl-istess mod. U fid-dibattitu mbagħad kien Michael Frendom il-Ministru konċernat, kien ħareġ dal-kompromess illi sakemm ikun hemm fl-spektrum ta' television stations bilanċ bejn il-partiti f'dak li għandu x'jaqsam ma' stazzjonijiet, dak jittieħed li qed jissodisfa il-bilanċ meħtieġ internazzjonalment, nazzjonalment. U mbagħad ovvjament is-settur privat jista' jidħol bl-istazzjonijiet privati tiegħu. Ovvjament għandek l-economics tagħha se nitkellmu fuqha wkoll jekk trid. Imma irrispondi fuq di l-ewwel. Mela, kostituzzjonalment, mela, żewġ affarijiet, mela, kostituzzjonalment għandek l-ixu li l-Kostituzzjoni tajt li isma'
f'każ ta' xandir li għandu x'jaqsam ma' ġrajiet kurrenti u għex ta' din ix-xorta, irid ikollok kemm jista' jkun l-imparzjalità. Issa, ovvjament, din meta tara jenna l-aħbarijiet tal-wan u taqbad snippet ta' 3 sekondi ta' Adrian Delija u tispinja b'mod biex li għas tibqa' tinara f'dil ħaġa li toħroġ interament mill-kuntest. Meta tkun imparzjali ma tipprova tmexxi narrativa. Issa, kif għatlek fil-bidu, il-problema tiegħi mhijiex l-iktar ħaġa li tinkwitani, sempliċement xtaqt inkun naf. Jekk daw il-partiti minn għalihom li jistaw ikunu speċa imuni għal-liġi bħal-muma imuni, għal-vat bħal-muma imuni. Dik l-implementazzjoni. Issa għalfej naħseb li partit politiku huwa perikolus u jrid ikun massess ħafna iktar meta ikollu dan ix-xorta ta' stazzjon ta' television, stazzjon ta' radio, partikolarment stazzjon ta' television imma minħabba li l-flejjes huma daqs ikbar. Ir-raġuni hija pjuttost sempliċi għax partit politiku għandu qiegħed f'post fil-pajjiż li jilleġisla. U jekk jiena nispiċċa priża tal-big business minħabba li għandi bżonn daqstant flus biex najjex l-istazzjon, mela f'daqqa waħda li qed tikkompromettini fuq dak li jiena semmexxi fl-aġenda tal-pajjiż. Case in point, nerġa' ngħid, Silvio De Bono sfaċċatament għalilna isma' aħna lilkom nixtru ma nafx kemm 75,000 fis-sena reklami magħkom. Importa tal-qulu għax aħna dak huwa l-ftehim f'moħħna għal-menu impliċitu f'moħħna dak huwa l-ftehim l-art tal-ITS jiena se noħodha għax jiena lilek inħallaslek il-pagi. Dik hija l-problema li jiena meta mmur biex inbih il-Silvio De Bono qatt ma se jiġri ir-reklami jgħid inbieħlu reklam fuq il-podcast. Imma jien naf il-one qed ibieħlu reklam fuq il-one kif ukoll horse trading. Dik il-problema u iktar minn hekk jien qas nista' nkun naf kif il-Madonna rrid nkun naf jien. Jekk da qatt morin l-accounts jien ma nafx l-influs daħlu. Jiġifieri there's so much room for wrongdoing. And they're not even giving us access biex naraw x'daħal ma daħalx. Kien Bernard Grek il-ġimgħa l-oħra jiġifieri saqsejtu l-istess. Biex 11 sena ma jdaħlux l-accounts u m'għandux tweġiba li spiex dik il-problema tiegħi. Ħanibdew fuq il-punt kostituzzjonali. Your case is not proven. Ġifieri fuq bażi kostituzzjonali bil-ftehim li kien sar fin-1994 bin għalija ma' Michael Frendo ma b'ebda mod ma rispondejtu. Ġifieri hemmhekk. Ma dik bajlo kienet mhux kostituzzjoni. Le, interpretazzjoni tal-Kostituzzjoni kif taħdem l-istorja mhux bajlo. Ġifieri l-argument tiegħek issa qed jixxifti qed imur fuq il-kwistjoni ta' implementazzjoni ta' kif jiġi implementat stazzjon politiku, hemmhekk għandek ir-riservi tiegħek, issa niddiskutuhom. Fuq da li qed nitkellmu dwaru, le, il-partit politiku għandu kull dritt taħt il-Kostituzzjoni ikollu l-istazzjon politiku tiegħu tkun għalija ġihadista. Fundamentalista li toħroġ kontra tal-ħaddi. Għada qed eskludi parti mill-ispettru ċivili tal-pajjiż minn dritt li supposti kollu. Issa tajd li il-broadcasting, il-television huwa separat minn xi ħaġa oħra, skużi bis-social media li splodew, bil-affarijiet l-oħra kollha tal-komunikazzjoni li nbidel il-ġeografija. Ħafna mill-kunċetti kostituzzjonali dwar il-broadcasting effettivament huma anakroniċi, spiċċaw out of date. Għax hekk. Allura vuċi waħda, it-television tiġi bbanjata mill-partiti, il-vuċijiet l-oħra kollha jibqgħu għaddejjin. Lemma inti qed tgħid li t-television ma nix naħarsu lejh il-problema tat-television għax hemm ħafna problemi oħrajn. Le, qed narek il-kuntest li fih ġiet issettijata dal semmejt int dwar il-parzjalità imparzjalità fuq it-television hija anakronika fil-kuntest tas-social media li żviluppat u fil-kuntest li t-television huwa
mezz ieħor ta' komunikazzjoni bħalma jima media oħra u li teskludi l-partiti politiċi minnu għalija ma tagħmilx sens. Kostituzzjonalment. Issa, immorru fuq l-implementazzjoni. Biex imexxu għal qudiem din ħaġa, jiena laqas nemmen li għandu bil-forsi kun profit making, stazzjon televiżiv ta' partit. Xem ħażin billi kollu funding separat, indipendenti, over and above. Min? Over and above dak li daħħal mill-reklami. Li volontarjament. Li kollu, per eżempju, kif konna namlu, konna n-organizzaw xajdulu maratoni, konna najdulhom dak iż-żmien naħseb għadha teżisti terminoloġija. N-nies kienu jtuna tagħhom. Parti 20 euros, 5 euros, whatever. Dawk il-5 miljoni ġabru me 20 euros. Issa naslu għalihom ukoll. Imma mbagħad ma naqbilx illi ma jkunx hemm trasparenza. Dik right, veru. U veru ma kienx hemm trasparenza. Issa kif se tiġi faċċata dil ħaġa, hija m'għandix aktar fis-sistema, imma waħda mill-affarijiet li insistu fuqhom hija l-ewwel nett, u di l-aktar ħaġa importanti li t-taxxi kollha jitħallsu. Allora tissib funding over and above kif se tħallasu. U mhux bil-fors bħala profit making venture. Tifhem? Illi kollok donazzjonijiet naqbel magħha wkoll sakemm ikunu b'ċerta trasparenza. U sa fejna fien, kemm żgur sakemm kellix naqsam jien, ma kien hemm l-ebda businessman nista' nassigurak illi qatt ġie jgħidilna jew ġie jgħidli jew tagħmel hekk jew titlef il-flus. Ma inti kellek reputazzjoni jew. Għaj, ma s-soqdux nesaġeraw l-affarijiet. Le, ta' minnix konvint illi daw l-affarijiet jisiru kem tasbu intom. Kem fil-kas tal-Partit Laburista u kem fil-kas tal-Partit Nazzjonalista. Allura. Li jisiru xogultant, nifema, ma dik tasbi li xi regola ġeneralizzata tin il-flus bin u stan irranġalek ta' għandna dik il-liġi għan irranġalek, come on. Imma sa frattant. I mean, tanti sew dokumentata din il-rubija eżagġerata u the-sens ta' ownership tal-big business biex ta' jinna avveniment wieħed. Jürgen Fenek dakinhar lill-Labor jerbaħ l-elezzjoni, iċempel lil-Tewma u jgħidlu nisplodu għal-dik. Għalfej, għax tant ħassu għanna at home, tant ħassu li huwa imuni għal-liġi li ħaseb li seta' jagħmilha. Xi ħaġa tagħtu dik l-idea. Ma sibx li da għanna minn hemm kien. Biex ta' waqt li qed iċċelebra da ordna l-assassini ta' Defne Caruana Galizja, ġifieri xi ħaġa tagħtu x'jifhem li jisma' tanta rubija bej il-partiti u bej il-business class. Ma temminx. U mhux kif qed tajda inti imma mhux qabel le. I mean, li kellu l-aspettattivi raġel qed issemmi, m'għandix dubju jien, ma jfissirx li kien hemm xi ħadd politikament qed jagħtih il-wiċċ fuq ħaġa bħal di ma tarax. Mhux fuq din il-ħaġa. Ma inti issib il-ħaġa. Mhux li espliċitament għallus ma mur splodija dik. Le, mhux hekk. Li huwa tant ħassu li għandu l-istituzzjonijiet fil-but. Mela, l-istituzzjoni regolatorja l-MGA ma kuxkiri qiegħed għandna fil-Las Vegas, min jaf x'għamlu Las Vegas. Ma l-assistent kummissarju qiegħed il-Bulgarija indur bil-Rolls Royce. Mhux rappreżentant tal-Partit Laburista, tinsiex. Hija ma huma nies li. Ġew puntati mill-gvern f'ċerti kariga. Fl-istess ħin da qiegħed għandna fuq il-WhatsApp ma' Keith Kembri, jibgħatlu għandna ritratti ta' żejżiet u għandna jgħidlu x'whisky xorob. Fl-istess WhatsApp hemm Joseph Muscat. This was like a huge. In this case, this is just one case of. Ma nafx kemm hemm iktar biex dasirna nafu. Ma x'għandu x'għasam television tal-qtajt inti. Għax it-television huwa parti minn din il-kultura li inti lilek iddejqek taqrubija żejda. Taqrubija żejda għax inti mhux qed tara li hija parti mill-istess kultura, ma jiena qed ngħidlek il-fatt li Silvio De Bono iħossu daqshekk chilex joħroġ fil-pubbliku u jgħid isma' il-da jiena ħallaslu l-pagi da. Jiena daw mhux vera nixtrihom reklami, ta' kulħadd jafa, tant kulħadd jafa li jiena ngħidha fil-pubbliku u l-pulizija qasbis ġew ħabtu lid-dar. Tant hija parti mill-kultura tagħna u ta' kif naħdmu li jiena imuni għal kull xorta ta' skrutinju. Biex ta' xi ħaġa hemm biex daw in-nies iħossuhom daqshekk li ħadd ma jistalihom, xi ħadd qed itielhom din il-lala politika. Minix konvent, frankament, ħagġa t-semmi Silvio De Bono u Jürgen Fenek, żewġ tipi. Daw t-nej li nafu dwarhom. T-semmi t-nejn minn numru kbir ta' businessmen, ġiviri. U ma sibx li ma ħafna l-businessmen fil-verità, nasib li għat zaħirek għaw jinnaf, għaw komunità ta' businessmen li hija li għandhom dil-prossimità
żejda u minn ximkien xi ħadd taħulhom dal-aċċess. Inti qed tgħid lex ikunu qrib ċerti nies fil-poteri, ġifieri jaħsbu li għandhom prepotenza fuq kollox. Mhux dak li qed tgħid int. Ma mhux għax sempliċement da għandna jafu ta' għax da min jaf x'jingħatu. Speċa huwa hemm ħafna evidenza ta' M'għandi l-ebda xi evidenza fuq li qed tgħid int. Qed tgħid int ħares li l-wiċċ tal-affarijiet u qed tagħmel ċerti konklużjonijiet. U l-qrubija hija fuq persuna ma' persuna, mhux qrubija ma' partit. Ġifieri Le, fil-kas ta' Silvio De Bono, tal-partitu kien ħallas. Ma Silvio De Bono ma nistax nitkellem fuq il-Partit Nazzjonisti anqas u anqas nista' nitkellem u mista niġġudika frankament. Imma l-punt tibqa' da. Inti qed tara li għax hemm ċerta ħbiberija, rubija fuq bażi individwali. U satra wkoll. Satra xi ġifieri? U satra li l-kontijiet għal xraġuni għal 17 sena l-waqt ma jippubblikahomx. Għal 17 sena miex oversight, di mux illa ma daħħaltomx u dil-ġimma di kellhom jitlu le, di mux sanu rik xed nagħmelaw. Dik l-prattika tal-partiti, Diżastruża, ma. Ifhem, hi diżastruża sakemm tiġi esaġerata. Issek ġiġi esaġerata jew li ma nikkummentax. Jiena nerġa' ngħidlek l-aktar ħaġa li kont nagħmel line fuqha hija din. Irdu jħallsu id-djuż tal-ħaddiema. Ġifieri kien hemm każi id-djuż. L-NI speċjalment għax ċerti kumpaniji privati tal-aħħar snin pereżempju, u ġifieri mhux tal-partiti qed nitkellem kummerċjali. Ma ħallsux l-NIs u l-income tax tal-ħaddiema. Ġifieri dak huwa doppju, mekk line totali, ġenerali. Kont nagħmilha mill-bidunet fuq ħafna okkażjonijiet, u t-tieni każ mbagħad li tħallas il-vat u l-affarijiet l-oħra. U li ma jitħallsux, again, ma naqbilx, ma diġi issir, u għandha tiġi korretta. U l-arms ukoll. L-arms? L-arms, għandhom kont ta' xi 5 miljoni ma l-arms ukoll dawn. Tal-li dawlu l-ilma, u għettajt inti? Dik ma nistax nitkellem fuqa, ma niftakarix. Għanna li kena problemi fi żmieni kien tal-kulħadd. U konna minna kulħadd hija gazzetta. U konna minna program biex nħallsuhom kollox lura. U konna rnexxilna nagħmlu. Somma, missejt fuq xi ħaġa ta' 2.5 million nationalist have outstanding, nationalist and Labour parties have outstanding bills of combined 2.5 million with 1.9 million owed by the PN. So, għarret mux 5 ma kważi l-erb. Le, tiktar minn erba għajġi. Bejtnejn li huma f'artiklu tal-Malta Today fi frar 2022. Millions in pending bills, party stations owe arms 4.7 million. 4.7 million. Isma, għax missejt l-ewel fuq il-bicċi xol tal-propaganda u għattaj li dak inti għattaj la propaganda suġġettiva, l-propaganda, ġeġa. Alfred Sant, ħazin għandek satej. Mela. Ħazin, lex, għaddi s-sennewni. Namlu lek telefonata, jew najdu l-om. Le, xej, grazie, s-nikru tajjeb il-lejla. Mawra salħadnu ta' Derek mux tranzazzjoni kif ġibu laħa, fejn apparti tinqeda blifjen kwalità se tiġi mejjun sabiex issawar l-arfin tiegħek dwar dak li qed tiekol u titma' lil familtek. Biss jekk m'għandekx il-ħin ta' disa fejnhom il-belt, ibad WhatsApp lil Derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba. X'għanik l-lejla? Issa li fidi. Dik stedina, ġi? Mela. Għalek ma nawaraw għalek għal-mara frezzant. Mela, isma fuq biex xolta propaganda. Mela, emur l-ura l-outputs xżiena. Wieħed mill-outputs naħseb dizastruzi, ma jistakun li dejjem kienet ma nafx, biex ma ovvjament issa saret ħafna iktar evidenti illum il-ġurnata. U għal-mod bażwi ta' kif l-elettorat, jew faxxa pjuttost daqsa tal-elettorat, tinteraġixxi mal-politika. Stqarrija evidenzjata mill-kummenti ignoranti, stupidi, banali, infantili, dispreġġattivi li speċna iħufu mal-Facebook, mal-TikTok, mal-social media, eccetera, eccetera. Issa, biex ta' ħafna minn l-argumenti huma tuħux dak li qed jiġri fuq il-Facebook bħala barometru, però fil-verità. L-inputs qed tajt fejn ikollok il-klim jirrispondu dal-affarijiet. Eżatt. Il-kummenti. Il-kummenti. Issa,
again, ġviri, naraw ħafna, speċa fuq il-videos tagħna naraw ħafna, per eżempju, tista' tara hemmhekk xi kummenti jekk trid, mur inħasel li għamdellek, mur ħodu forx kemm għandek, forx missierek. Speċa, imma minn daw il-kummenti mijiet, ġviri, perswas li għaw problema ta' ħsib kritiku fil-pajjiż, sawa. Inti l-ewwel net. Ġilin sartajtom daw il-kommenti inti. Ilhom ħafna dej, u taħsibx li bdew mal-Facebook. Qabel kienu jkunu privati, meta żiltaqa' ma' xi ħadd fuq birra u toqgħod tajda ċuċati. Il-Facebook u l-social media taw l-opportunità li t-globalizzat il-ħaġa. Ma ħadd ma kien joħroġ fil-pjazza, speċa jiena kemm meta kont żgħirien, ħadd ma kien joħroġ fil-pjazza u speċa għal-men ma kienx kun għandna 50 ruħ joħorġu fil-pjazza sejn. Iva, dak huwa l-punt. Facebook ta' dik li t-globalizza, għamela pubblika. Fej qabel kienet intu jien ngħidu ċuċati u ngħidu l-affarijiet ħmerijiet fuq ħaddieħor, issa qed tgħidhom mad-dinja kollha. Imma din mhix xi ħaġa li qed tiġi fil-politika biss, tinsiex. Tiġi fl-isport, pereżempju. Ma nara xejn, ma nara xejn fl-isport Malti, sport Malti. Mela idħol fil-websites tal-Manchester United, tal-Juventus, tal-Roma, tal-Inter u tara x'ikun hemm u tkun taf. Jiġifieri ma nagħmlu xejn dwar għax il-Manchester. Le, ma l-problema mhux tal-partiti bir-rispett kollu. Problema hija u rridu nitkellmu fuqha bis-serjetà l-impatt tas-social media fuq il-mod kif nesprimu ruħna bħala ċittadini. Across the board, dak li qabel kien ikun viljak fil-privat, nerġa' nirrepeti. Issa sar viljak fil-pubbliku, kulħadd jieħu gost biha. Imma ma taħsibx li l-partiti meta jsejħu lil tan-naħa l-oħra dawk il-ħodor, dawk il-kattivi, dawk taf xiridu, dawk xiridu. Biex ma taħsibx li qed tiżraw divizività. Bir-rispett kollu. Il-main spokespersons tal-partiti kollha, ta' żewġ partiti, li forsi xi kultant ġejżin għad-soppardi bir-rispett kollu lejha, xkont nambera qabel ma tnix. Joqgħdu attenti kif jitkellmu, f'da sens personali, imma segwaċi tagħhom. Ġejżin għad-soppardi fiex dan. Għax xwet minn nies li ma jikkontrollax kif jitkellem fuq ħaddieħor. Sewa. Imma l-punt jibqa' da illi huma joqgħdu attenti kif jitkellmu fuq ħaddieħor bir-rispett kollu lejhom u sewa jagħmlu. Imma segwaċi tagħhom fil-li qed isemmijin il-kummenti jiftħu l-kanuni tagħhom bla doġġ. U dik hija il-problema, id-dnub tas-social media qed jempowerja lil kulħadd jgħid li jaħseb. Imma kulħadd qed jempowerja ruħhom mbagħad kulħadd. Ħafna qed jempowerja ruħhom biex jgħidu affarijiet li m'għandhomx jgħiduhom. Dik kollu speċa dawn fil-każ tagħna huma minħabba li aħna per eżempju kellna lil Mark Camilleri fuq il-podcast. Ma nafx taf minnu Mark Camilleri? Mela ma nafx. Insallilek għalih jew. Mela le dak ħabib tiegħek. Ħabib tiegħek? X'idrilek mill-iżvolta li ħadet it-traġit politiku tiegħu? Ħajja ma jikkummentax. Tħobbu ħafna, na? U hekk kummenta. Next. Ok. Mela, minħabba li għamilna dan il-podcast fl-imkien, jienu Mark, biex ta' kienem videos, per eżempju, għanna xie 400 komment, u flok jipruvaw jinteraġiċu ma dak li Mark qed jgħid, u biex ta' jinħoloq xi xorta ta' dibattitu, xorta ta' ħsib kritiku. Letteralment 90% tal-kommenti kienu kollha mura nħasel janjonant biex meta stajt naqra speċa xi jippruvaw jikdbu kienu tipo ħadd ma kienet jipprova jingaġġa miegħu fuq xi mod fuq xi ismu approfondit. Però huma volumużi ħafna li speċa li din hija evidenza ta' problema u ok, fine, fuck it. Din hija problema li għandhom il-xismu tal-futbol u għandhom l-istess problema l-sports club ta' ma nafx fej. Però intom bħala politiċi, jew inti bħala Alfred Sant li għandna l-lingwa u l-ħsieb tippreġjaħ, x'qegħdin tagħmlu biex dawn in-nies jifqu jkunu daqshekk bestjali u primordjali u infantili u jisiru aktar kritiċi. Nerġa' ngħidlek you're missing the point. I think you're accepting the responsibility, imma. Attent. Tara affarijiet kienu jintqalu qabel, kienu jsiru qabel. Not denying. Imma tieni moment. Ma kienu jsiru b'mod privat. Qed neħdu birra u ngħidu ċuċati intu jien, tajjeb, jew whatever. Issa, il-social media tagħna fetaħt il-possibilità
li dat tip ta' affarijiet li kontajt tiftaħu ma' dinja kollha bil-effett li għandhom. Issa x'tista' tagħmel? Tista' tipriedka u tajt in-nies m'għandhomx jagħmlu hekk, fair enough, naħseb qed isir biżżejjed. Tista' tagħmel trolls biex jużawha, hemm ċerti nies li jagħmluha, kollok farms ta' żgħar ta' nies li jiġġeneraw dat tip ta' diskors tan-nek ta' ssir, ma qed issir. U mbagħad għandek il-fatt li tista' tikkontrolla social media. Jiġifieri ma tħallix kummenti joħorġu. Dik ħażina. Ma naħseb qed titfa' responsabilità tagħkom fuq is-social media, speċjalment inti li tipprova twaqqaf il-libertà tal-espressjoni hija ħażina, speċjalment mbagħad naqgħu fis-suġġettiv u speċjalment mela nagħlqu ħalqdax ma jidilniex li dawk dejjem. Però min-naħa tagħkom bħala politiċi li tant għandkom devozzjoni min-naħa tal-partitarji tagħkom, devozzjoni għamja u ħafna minn nies daw ikunu nies li jkunu devoti li l-partit Mhux veru xejn. Mhux veru xejn, nurik erba' videos imbelħed. Mu veru xejn, hemm ċerti devoti ta' partit mod u ċerti mod devoti ta' partit ieħor. Pereżempju, il-Partit Laburista kellu reputazzjoni fost in-nazzjonalisti li nies tiegħu ma slavaġ. Mu veru xejn. Ma tilekx il-ħaġa. Mhux dik il-ħaġa qed ngħidlek. Ma mhux l-istess ħaġa qed ngħidlek. Meta intom bħala partit, inti bħala Alfred Sant, anzi, bħala Alfred Sant. Ma x'tista' mhux tippriedka kontra tagħha dik. Imma inti jippriedka ġol Malija mod, partikolarment lill partitarji Laburisti, u jippriedka li għandha speċa konnazzjoni ta' pontifikazzjoni li ma tantx jogħġbuni. Il-Partit Laburista li speċa jagħmel kampanja. Mhux jeżorta lin-nies biex ma jagħmlux dak affarijiet. Imma mhux qed issir il-ħaġa. Minflok għandna pjazza fis-seba' ta' flaxija b'Karl Stanja la far. Bir-rispett kollu, pjazza għandi l-kummenti tiegħi x'nagħmel mista nagħmelhom hawn, imma mhux dak tip li tajt int. Le mhux dak it-tip li qed ma tista' saġra fil-kummenti. Le, imma aħjar milli nużaw dik is-slot tas-seba' ta' pjazza biex noqogħdu ngħidu ċuċati u noqogħdu nżidu speċa diviżjoni bej il-partitarji, aħjar dik is-slot tintuża biex ikun hemm iktar edukazzjoni ta' ħsieb kritiku, eċetera, eċetera, ma mhux qed nara li biex qed ngħidu isma' dil-kultura minn dejjem kienet, issa right fuck it. Allura ħanibqgħu biha dejjem. Mhux qed ngħidu, il-kultura kienet dejjem b'mod privat. Issa social media taw ċans li tiġi globalizzata, which is different. Issa parti mill-fatt huwa wkoll li kull partit irid ikollu il-modi tal-attakk tiegħu. Ġi ma tistax tajt, minflok attakka u tipriedka, ħanuża l-kelma tiegħek. Le inti użat. Ma repetejta intomma. Imma jiena appropriate. Eżatt, appropriate ħatta tużajnt. Le, ħantemmu l-istess l-intervista kif dejni nlew fis-semantika mhux se naqa' għan-nassa politika ta' Alfred Sant. Isma' Alfred Sant, qabel ma nagħlqu le x'inhuwa? Tifara ktib rajt. Le, dawk issa dawk over and above issa li tajtni. Mela, l-invoice details għantik l-invoice details tagħna, il-billing details tagħna x'inhuma. Le bis-seri tamma. X'tat fil-fatt nuża dan biex nurik ir-romanz il ġiet li ħireġ u ftit print out. X'jidherlek minn dak? Mela. Ir-romanz tal-Fires. Safran. Fires x'inhu? Fires huwa kavalier. Rikkib bil-Malti. Rikkib. Ma ġejja mill-romanz il-kelma, Fires. Fires bil-romanz tfisser romanz ġifieri l-Ewropea. Bniedem rika fuq żiemel. Nista' nurih il-kamera right jew għadu konfidenzjali. Mhux bħal accounts tagħkom mela. Mela, qudiem wiċċek għax inkella il-kamera tfittex l-isbuħija u tibda tiffokus. Le, da meżbal mela. Avvanza tafna. Isma, dak il-fatt ħiret se noħorġu bħala self-publishing, avventura ġdida li hemm. Mhux se jkun joħroġ minn pubblikatur. Se noħorġu u qed issir trend ġdida li anke fl-Ewropa self-publishing. Qed ikun hemm nies li qed joħorġu romanzi tagħhom stess. Kemm għandi mistoqsijiet x'instaqsik Alfred Sant. Mela, naħseb li huwa interessanti, ħana melek. Mela, ħanaqra ma' il-sinopsis. Mela, jirrakkonta ġraja straordinarja ta' avventuri. Da diġà printijajt ħafna minnu?
Ġi printjat il-Progress Press bħalissa. Mela, jirrakkonta ġrajja straordinarja ta' avventuri u sħarijiet. Fleqqel ta' żmien idlam, l-aħħar darba kelli Dark taħdida. Ages. L-aħħar Dark darba kelli Ages. taħdida ma ġismu ta' mora lilek qed ngħid lilek. Fleqqel ta' żmien idlam. U inti għat li dik Johnnism, jien għatlek le mhijiex. Hija Alfred Santism. Mela, fl-eqel ta' żmien idlam il-kavallier Markald, membru tal-Mejda Tonda, da kien actually parti mill-mitoloġija ta' kien. Titlaq minn żmien Re Artur. Fil-fatt iħalli Camelot, għajnejet immorru ġifieri. Da zek ħażin. Ejja ta'. ċari, ta' allura. Mhux intom Għallik il-politiċi. mill-vanità. Werriċ Tony. Mela, kelli l-ċali għamilt il-laser. Għamilt il-laser? Is-saltna ta' Re Artur fl-art tal-Gallja li tiġi. Ma daħlekx pal advertiser, fuq television. Għax kissirtu l-ek, għassi Kissirtu. nofsi. Għaret, naqra għan bil-kwit. Isma, għax. Le, mux għalik, ta' dak senidu miegħek. Dak għadu mux printa. Xej, da, wedit firħa, kolla l-istess, intom ħa. Mela, Le, ma da' tiġi printjata għadu, sorry, ta' dan huwa sample. stampati għal-kelma Maltija. Sabiħ, ma l-cover ta' Pier Portelli. Għamil bieċa xol tajba ħafna. Pier Portelli min? Pier Portelli il-designer. Pier Portelli li kien il-PR tan-nazjonalisti. Le, dak iħor, għandhom l-istess isem it-telli huma. Alright, mela, isma, ħansaqsu ħallinqas miżerjament mistoqsija waħda mill-patruni ħasra. Mela, aħna għandna l-patruni, ovvjament il-peress ma tarax il-podcast, missek tisti, għandna wkoll is-sistema tal-patruni. Sewa, l-patruni huma daw il-Patri. Mafja, pal tal-mafja, jiġi. Il-kontri taf kemm xtaqt inkelmek fuq l-omerta Alfred Sant. Wej, jibqana oħra. Jibqana oħra, wej. Fredu. Le? Le, ma ta' sens. Le, alright. Mela, bazzikament għanna l-patruni, dawn huma nis li huma subscribers ta' dan il-podcast, ħalsu xaġa sajra fix-xar biex jgħinu biex dan il-podcast Donations kompletament trasparenti fil-fatt ħanajdlek wieħed jisimhom meta nsaqsik il-mistoqsija tagħhom. Jiena il-kontijiet indaħħalhom u nidaje meta ndaħħalhom mbagħad nara għandna xi showroom iż-żejtun alla jikkrew għax 31 miljun mit-taxxi tiegħi. Qalbi toħroġ li. Tlaqna? Snooker, nine bowling kull itnamel xi ħaġa. Phenomenal talent. Taħqa simpatika tiegħu. Ringrazzja l-ommi tal-li ġabetni fid-dinja. Because I was getting homesick. And a real character. Well, I'm always positive. F the money, the snooker, the pool. Pjuttost kalm. James favur. Ġifieri panixxawk. A talented potting machine. Il-patruni jistaqsu hija miġjuba lilkom minn Browns biex nkun interament sinċir, Dr. Alfred Sanja laħaq tela u għal daqstan din qed nirrekordja wara li tela, il-patruni jistaqsu ġiet miġjuba lilkom minn Browns u Browns bħalma ġieli semmejt ħanerġa' nfakkarkom jagħmlu din xorta ta' VRT tal-ġisem fejn inti tidħol itaqbulek subajk u middem speċa f'temp ta' kwarta sirta speċa ta' bosta ħwejjeġ dwar ġismek fosthom il-kolesterol, il-triglycerides kemm għandek zokkor fid-dem, il-BMI, il-body composition. U dawn huma affarijiet ħafna utli għax jistgħu jgħinukom li ssiru tafu li speċa għandkom pereżempju xi kundizzjoni ġejja bħal diabete, eċetera, u tilqawla minn qabel. Bniedem avżat nofsu żarmat konna ngħidu l-iskola ma tagħmel sens nofsu armat. Ir-rikor want il-Browns għal dan il-VRT lura għal patruni jistaqsu. Mela, ħansaqsik mistoqsija waħda minn naħa tagħhom fil-verità għandi xi 20. Dik hija l-ewwel waħda nara l-isem. Mela, Sean Fenech isaqsik. Għalfejt ta' bistu l-paragrafu. Wara li reġal tal-Partit Nazzjonalista wara tmexxija ta' Mintofu Karmenu Mifsud Bonnici, kien hemm bħal speċ ta' għaġla u xewqa biex jintesa l-passat sa' ċertu punt naħseb li irnexxielhom. Taħseb li din il-manuvra għamlet ħsara lill-Partit Laburista u lil Malta in ġenerali u jekk iva, kif? Jintesa l-passat minn min?
Wara l-87 qed jgħid ġifieri. Qed nasumi li iva, wara probabbli qed jalludi għall-passat tal-vjolenza u hekk l-affarijiet li kien hemm spiex kienet ħafna parti minn narrativa laburista. Naħseb dawn l-affarijiet qed jgħid. Ma niftakarix, tajn li niftakar wara 87 kien hemm sforz biex jittella l-orisant il-qorti u kienet damet, kien hemm sforz biex jinstab min kien qatel lil-miskin dak li kien inqatel. Raymond Caruana. U kien intella wieħed li mbagħad ir-riżulta kien ma kien iċċara. U kienu żammew ħafna affarijiet fermentaw mhux ħażin. Kien hemm ukoll ċertu numru ta' aħna ngħidulhom vendikazzjonijiet li kienu seħħew, kienu parti minn narrattiva li baqgħet għaddejja mbagħad matul iż-żmien. Aktar naħseb kien il-Partit Laburista mbagħad li prova jnessi ċerti affarijiet kienu saru bej 87 u 92 ngħidu hekk. U ċerti affarijiet ukoll kienu ġraw fis-snin 80, ma ninsewx li narrattiva li hija popolari f'pajjiżna tnessi kompletament il-bombi li kienu jkunu għaddejjin bejn is-sena 80 u s-sena 87. Issa ma nistax nimmaġna dak il-bombi kienu qed jagħmluhom il-laburisti jgħidu xi jgħidu. U effettivament twaqfet dik it-tip ta' diskors konna waqqafna jibqa' għaddej min-naħa tagħna. Hemm ħafna xinat fuq le, m'hemmx għandna xejn. Mela, tannik, m'hemmx tagħmel. Alright, Alfred Sant, grazzi ħafna tal-ftit ħin li tajtna, m'hemmx tagħmel. Nawguralek li kla it-tajba. Aħna qegħdin f'nofs kampanja elettorali, ma ħadd ivvota hen. Naħseb il-Label. Il-Lejli tajjeb. Grazzi. Grazzi tal-li segwejtuna l-lejla, għajdulna xieħsebtu minn din it-taħdida bejni u l-ex-Prim Ministru Dr. Alfred Sant. Qabel ma nitilqu, ħar dejjem lill-azzjendi li jagħmlu dan kollu possibbli, il-Browns, l-EMS, il-Tronics, il-Seamless, il-Manux, Derek Meats, Free Hour, Lavazza, kif ukoll il-Kutriko, il-Garmin u l-Cabs. Infakarkom patreon.com/John Malija biex tappoġġaw dan il-proġett aktar minn hekk. Għatu like fuq il-video, kommentaw fuq il-video, aqsmu dan il-video publikament fuq il-WhatsApp, fuq il-Messenger, eccetera. Aktar ma se tinteraġixxu ma dan il-video, aktar dan il-video se jimxi u għal daqstant. Nkun kontentu, Lejli tajjeb.